Għalfej taħseb li Alla għażel lilek. Ma nafx. Ma nafx. Xitan tikkontempla l-possibilità illi huwa fil-fatt metafora. No. Jiena esperjenzajt il-preżenza tiegħu b'mod personali. Intom tgħixu fis-skiet kbir, fis-skiet u fil-paċi. Sakemm inħalluha aħna ta'. Kieku kont mużika kont niddeskrivi d-diska tekno lilek. Mela, ibsu seatbelt għax s-soru illi għandi bil-qeda miegħek illum hija persuna enerġetika immens, hija il-prijura tal-kunvent tal-klawsura ta' Sant'Ursula ġewwa l-Belt, hija waħda bil-ftit sorri ta' klawsura li fadal magħha nitkellem dwar minn fejn ġiet din is-sejħa x'jiġifieri l-ħajja fil-kunvent, imma anke l-istorja tal-kunvent innifsu li hija interessanti immens, is-siplewl tagħha ġewwa Ġerusalemm u l-Ordi ta' San Ġwan. Insomma, hemm taħlita ta' storja, biografija, taħlita ovvjament ta' traġit reliġjuż li jiena bħal dejjem għandi ħafna mistoqsijiet dwaru. Isma' qabel ma nibda, nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tagħna illi ikomplu jappoġġawna biex inkomplu nistgħu nagħmlu dan il-kontenut minn qalbi u minn qalb it-tim. Grazzi, nirringrazzja allura lil-Browns, il-bibtana tal-ISS, grazzi l-Maple, ukoll l-Alberta, l-Garmin, Pinta Stretta, Pinta Pjaċir, 99866425 huwa n-numru tal-ħabib tiegħi Derek Meets, kif ukoll grazzi l-Business Labs li huwa l-post fejn aħna namministraw il-proġetti varji tagħna. Ta' bilħaq, jekk tixtieq tkun parti minn din il-komunità li tagħmel dan il-kontenut, tista' tagħmel dan billi tidħol ġewwa patreon.com/Joe Mallija u tissottoskrivi ruħek aktar minn hekk u tkun preżenti għall-avvenimenti u hekk, ġifieri baż kbir tkun parti minn dik-komunità. Dak kollox ara ħanibdew issa jiena u s-sor Christine Borch. Meta kont barra. Forsi sir nixbaħ il-dej. Imma dik tieħu ħsiebita. Dik avżatni minn qabel li ħanidħol f'problema kbira f'ħajti. Isma' dik il-bib ġifieri bdejna. Tajjeb. Għandek relazzjoni partikolari mal-figura tal-Madonna? Jien ħannejd li kiena kont imbagħad meta kont żgħira biex nidħol f'relazzjoni magħha, kont inħossha dejjem il-bogħod. Kont nipprova ngħid ir-Rożarju ma kienx jirnexxieli, kont inħossha qisha talba li I'm out of it, m'iniex fiha. Meta tħall fil-monasteru mbagħad li kien joġobni fija dejjem il-fatt li kienet dejjem lesta għal dak li jitalla minna f'ħajjita. Kienet free għal Alla. U dik kien jolqotni kemm fija kemm f'Ġesu li kien ħieles biex jaqdi lill-missieru u lill-umanità. U dik nasib kważi kienet il-ħaġa li oġbitni b'dik is-soru, dak il-freedom li kellha. U dak kien il-ferħ tagħha. Max, ovvjament li għad dwar is-soru sewwa. Hemm ħafna affarijiet ninvestigaw dwarek illum u ħafna affarijiet insiru nafu. Jiena llum mela aħna tkellimna fuq ħafna affarijiet dal-għodu ġejt tal-kunvent. Tgħix ħajja partikolari ħafna, minn ħafna dimensjonijiet, ħafna ħajja li tinteressani ħafna. Jiġifieri hemm ħafna paċi li jagħti spazju għal-kontemplazzjoni u ħsieb u hekk. Ukoll il-kunvent huwa għandu element storiku kbir. Kbir, ġifieri huwa naħseb l-aħħar legat ħaj tal-kavallieri f'Malta. U li xi ħaġa li kelli idea. Ħafna ma jafux ta'. Għadilna waħda x'ismu l-kunvent? Mela huwa l-Monasteru ta' Sant'Ursula. Issa, propjament aħna pala isem uffiċjali aħna sorijiet kontemplattivi Ġerosalomitani. Ġifieri l-eruq tagħkom ġejjin minn Ġerusalem. Mill-art imweda u mill-art qazza skont il-mitkellem sewwa. Mela, imma xtaqt nikkategorizza jew inqassama il-konverzazzjoni billi l-ewwel insiru nafu lilek bħala persuna. U mbagħad nistudja ftit kif taħseb għax għandi interess kbir. Għandi interess kbir nkun naf ir-relazzjoni tiegħek mal-kontemplazzjoni. Għax jiena nħobb nikkontempla ħafna. U allura meta bdejt inkellmek dal-għodu bdejt insir dejjem aktar kurjuż.
Allora ħanibda insomma mill-biografija tiegħek. Mela, inti jismek? Jien ismi Sister Christine Borg, żammejt ismi għax tista' diploma żammejtu. U l-rwol tiegħek huwa ta' prijura. Bħalissa. Dak aħna niġu tażel il-komunità. Kull 3 snin tista' tibdel. Sewa, preżentament inti l-prijura li fil-monasteru jfisser l-rwol tiegħek x'inhu? Nar li kollox mixi sew, li kun hemm l-ordni, li qegħdin ngħixu l-ħajja kif suppost, ġifieri jekk aħna tħallna biex nikkontemplaw l-Alla, nikkontemplaw l-Alla, dak fuq dak li qegħdin nifukaw. Mbagħad ikun hemm affarijiet oħrajn ta' affarijiet żgħar li anke rigward tidħol korrezzjoni u meta l-korrezzjoni ġifieri jkun hemm xi nġieba illi ma tkunx. Jiena ngħid pereżempju, aħna minn nfusna aħna niżgarraw, u anke li nnifsi ngħid, oj, moħħok hemm, mela tlaqna. Li l-nifsi aħseb wara l-ħaddieħor. Imma mbagħad is-sabiħ huwa l-animazzjoni. Il-pijura naħseb li kbar biċċa xogħol tagħha hija li tanima lill-aħwa. Aħna bħalhom li qed tmantni lin-nunieda. U jiena ngħinhom f'dak li hu jisek tiġbed l-attenzjoni, imma mhux b'korrezzjoni, tiġbida billi ta' tiħeġġa. Għadina fuq dil-animazzjoni, ċiġviri. Inti t-tanima dejjem kemm ruħ, ġifieri inti qed titfa' spiritu fil-komunità biex inti tqajjem dak li qisu intefa'. Terġa' tiħfrew ħanaqra. Kif tagħmilha? Ħalli kif tagħmilha bil-kelma tagħna stess. Eżempju, tista' tagħmilha b'mod sempliċi. One per one ma s-sori l-tkun, fejt sibu għeda, u t-kellimu t-għeda ħan kelmu naqaf spiritualment fuq ek, għax nħosli qed narak għandek bżonn ek. Imma mbagħad tista' tagħmilha anke b'mod komunitarju biex jkun hemm momenti ta' animazzjoni dik jgħidula imma għandha isem. Għara palissa nsajt xisma. Nista' nistaqsi, meta tkun ma' soru oħra, speċjalment iddeċidejt li d-soru ħad għadda l-isma' nix li nkelmek naqra fuq l-spiritualità. L-għalet, di kem tiġri frekwentament? U l-dos kont il-bżon tal-persuna. U kif taraf li xaħat għandu bżon? Ħanajdlek, tinduna xtejt għara Marelli. Per eżempju, kienet iktar imħedġa biex tamel dil-ħagġa u issa isa battit ġarala, allura niprofa nara nistudjani, anka li nkun maħħa fl-imkien. Ma nix port formalità. Mod taħbiberija niprofa nagħmilha biss jiena. Il-formalità ddejjaqni. Għax inti jekk ma tkunx bih biberija ma joħorġux l-affarijiet iktar ċari. Qalbel qatt ma kien fil-monasteru qatt ma ġi semmek. Tista' kif kollok tiddiskrivilna l-komunità hemm ġew tagħkom, kif tiddiskriviha? Ħbieb li niġġieldu, nerġgħu nirranġaw, naraw fejn aħna. Fuq xi għala l-kriżi, fuq xi. Ħanojlek xi kultant fuq il-ħmerijiet ta' fuq il-ħmerijiet idejat u gosti differenti. So, ġviri, huma affarijiet eranu. Ikun hemm affarijiet spiritualità. Fuq dik xejn ikun hemm konflitt fuq fehma ta' fuq fehmiet, anke fehmiet pereżempju ara. Aħna jiena iktar nimxi ma' dak li u ta' wara l-Konċilju Vatikan it-tieni. U hemm reliġjużi ishom għadhom marbutin ma' ċertu affarijiet ta' qabel il-Konċilju. Pereżempju, waħda mill-affarijiet li qed nagħmel issa podcast għalihom hija xi ħaġa li jiena qist mort kontra l-klawsura. No. L-ewwel nett jiena qed titkellem fuq il-kontemplazzjoni iktar mill fuq il-klawsura. Il-klawsura hija għajnuna għall-kontemplazzjoni. Mela jekk kien hemm bżonn li noħroġ naqra mill-monasteru biex nagħti għarfien u llum hawn bżonn ħafna għarfien dwar din il-ħaġa mhux bħal qabel. Allura il-Knisja jiġifieri mal-Konċilju Vatikan it-tieni tat il-go ahead li jsiru dal-affarijiet anke l-studju. Għalfejn tgħidha din il-ħaġa li issa għandna bżonn ħafna iktar minn qabel? Mela, jiena nasib qabel il-bniedem kien iktar mhux daqshekk aljenat u distratt bħal illum. Kien hemm iktar issa ġabra fil-familja, allura iktar kienu pereżempju ma kienx hemm television bħal manna ħaret ħamna jidlu mis-70s lim. Allura anke reliġjużi innotom m'għandhomx dik bħalma għandna aħna żgħażagħ tal-lum. Insomma, għandhom 53 imma internament għadni żagħżugħa. Inti żagħżugħa ħafna iktar minn uħud miż-żgħażagħ li nafjien. Grazzi. Kompliment. Dik nista' nixida.
Aħna influenzati minn dak li tagħti television, minn dak li juri l-medja, imma daw li mexxu xek, daw mhux influenzati minnhom. Allura għandhom ċertu interjorità libera, ħilsa minn ċertu idejat li aħna nitilgħu bihom u jafu jaħkmuna u jorbtuna interjorment rridu naraw kif ħan nisbranawhom u ninħelsu minnhom. So, li interessani fuq dil-idea tal-kontemplazzjoni, għara zef da waħda, feġġet minn imkien. Li interessani fuq dil-idea li għadha kif spiegajt din il-ħajja monastika, illi memx dawn id-distrazzjonijiet illi d-dinja tal-lum dejjem qed isiru iktar volumużi. Naħseb li dik iċċaħħadna minn opportunità ta' ħsieb intensiv. Iktar fil-kalma. Eħe. Għana morru too fast. Jina li nara, sa forsi ħanetkellem fuq affarijiet li ma profani, naħseb hija kelma li hija x-xogħol tiegħi, sewwa? Li jiena nikteb jew noħloq xi ħaġa. Jiena nsib illi iktar mandum fiskiet u iktar mandum mingħajr distrazzjonijiet, moħħi mbagħad qisu jinħolu ambjent ġo fih fejn ir-riflessjoni isir ħafna iktar qalil. U naħseb intom għad-differenza, intom l-oppost, intom għandkom din il-ħajja fejn għandkom l-opportunità, intom tgħixu fis-skiet kbir, fis-skiet u fil-paċi. Sakemm inħalluha aħna ta'. U interessanti ħafna. Kuna momenti ta' recreation ta' flimkien ġifieri sorbu nagħmlu wkoll. Kemm ilek soru inti? Ini 35 sena. Sejħa inti għatli li ġiet minn meta kont żgħira ħafna. Żgħira kelli 8 snin. Sewwa. Tista' spjegana naqra din is-sejħa? Mela, din is-sejħa bdiet Trump kienet xi ħaġa li jiena qatt maħlomta. Issejħa ma tiġix minnek, issejħa tiġi minn Alla. Issejħa hu jagħmel ilek. Għalhekk hija ħaġa stramba, tara stramba. Li ġara kien jiena kont inħossni ħafna lonely fis-sens li ma tfal li kont ikun isda qed titkellem kont għadni l-Awstralja x'jiena ta' 8 snin ġejt Malta. Ftit wara li ġara dal-każ. F'ħajti. Kien hemm soru kienet tallimni s-sena ta' qabel u din kont dejjem nara ferħana. Nasib di impressjonatna li din s-soru. Fil-fatt, li kienet tarani li jisom sħabi warmuni ftit. Allura kienet tiġi tgħidli ejja qatt miegħi konna nqogħdu ndommu xi kuruni ma nafx kienna nagħmlu insomma flimkien għax tkun żgħir nsejt, ma naf li kienet tżommni magħha u mbagħad sħabi kienu jiġu huma wkoll jew għax jgħidu jew għax ma nafx. Insomma, u darba fett li la din is-soru ħaditna fil-kunvent. U jien tant impressjonajt ruħi għax rajt dik il-bjuda u dik id-dija. U nasib id-dija kienet għax kien hemm tieqa u faċċata fil-kuritur santefet. Dak il-ħin kien hemm ix-xemx. Imma dik id-dera qatt ma telqitni, imma li laqatni ħafna f'dik is-soru kien il-ferħ tagħha. L-ferħ li jiena ma kellix. Kont nara d-differenza diġà ta' dik l-età. U jien dejjem irid ikun naf tal-ferħ ta' dik is-soru x'kien. X'kellek jekk ma kellekx il-ferħ x'kellek? Ħanajdlek jiena kont tifla naqas superb dak iż-żgħira ta'. Ġifieri, irrid nrażżana ħafna, is-supervja fija. Allura meta tkun superva, meta tkun qisek kemm trid l-affarijiet kif joġob lilek u alla ħares imistu li t-toys tiegħi u alla ħares joħdu li hekk. U ninnota ħafna fit-tfal, ngħid tara jien kemm kont hekk. Ir-reba diġà tkun hemm u r-rabta mal-affarijiet. Allura alla ħarsi missu li kelli kaxxa tal-Magics, alla ħarsi missu li. Insomma, kelli ħafna mbarazz. Kontek, kont verek. Għax jina mbagħad wara żmien. Però kont ħares li s-soru u x'kont tara fis-soru? Kont tara fiha ferħ u ħelsien li ma kellix. Ħelsien? Ħelsien li ma kellix jien. U insomma, mbagħad li ġara kien. Ħelsien minn xi żomm? Ħelsien minn nfisha kważi. Dik li kont nara libera li tmur taqbis il-ħabel ma' tfal, titħaq u tiċċajta ma' kulħadd, kella xi ħaġa li kienet li tissorprendini kien meta nara. U inti, ġifieri inti kont iddeterminajt li inti ma kellekx din il-fakultà tagħha li tħossok libera u tmur tgawdi l-ħajja. Ma kellix dik il-ferħ tagħha. Għandek riflessjoni għalfejn taħseb li kont
kellek din id-dispożizzjoni. Wara mbagħad tibda tirrealizzata ma ta' tikber, għax jiena kont tifla superba, tifla marbuta mal-affarijiet, u mbagħad Alla xippermetta meta ġejt Malta, iddistakani minn ħafna affarijiet, iddistakani l-ewwel nies minn nanniet, mill-kuġini u mit-tzijiet. Konna grupp kbir meta niltaqgħu u konna very close. Allura meta ġejt Malta mbagħad ksibt ruħi biss ma' missieri u ma' żewġ ħuti li kienu għadhom iżgħar minni, hija kellu 6 u waħdi kellha sena u nofs. Issa li ġara kien, darba minnhom meta konna din nilagħbu l-iskola, indunajt li mbagħad warbuni ma baqgħux ikomplu jilagħbu miegħi, jew ma ħallewniex inkomplu nilagħab magħhom insomma bal-buljata. Kien ġabed għall-bullying. Jiena nemmen f'kull żmien kien ikun hemm bullying għax il-bniedem dejjem l-istess. Imma llum iktar qiegħda fl-apert nafu x'jiġifieri. Kont kien hemm episodju ta' bullying għalik f'din l-iskola tal-Awstralja tnajdu? Iva. Okay. Mela, mbagħad jiena x'għamilt. Ħassejt min dejjem esperjenza xi ħaġa li ma kont esperjenza ta' qabel. Ħassejt xi ħadd preżenza miegħi tgħidli ejjem xi fiħan nieħdok jiena. Il-biċċa kienet jiena ma suppost kelli nidħol fejn kien qed jindikali li nidħol jiġifieri fil-bitħa taż-żgħar. Jiena kont suppost nifrekwenta il-bitħa tal-nofs ngħidu aħna, ġifieri jiena kont tlajt year 4, suppost imbagħad nibda ta' year 4, year 5, year 6 kollhom qishom bitħa lihom għax imbagħad il-kbar l-oħrajn kellhom għalihom jerġa'. Imma mbagħad ħassejt all right. Dispeċi ta' preżenza kienet tikkonvinċini imxi fejn qed ngħidlek jiena mort u mbagħad jiena billi kont mdejqa minżilt bil-qeda mal-art, rasi ġor koptejja. Mbagħad f'daqqa waħda ħassejt minn qisu jolli li wiċċi. U kif għoddejt wiċċi fuq nara din is-soru taqbeż il-ħamel mat-tfal. U awtomatikament ġo moħħi ġiek. Il-Marelli dis-soru kemm ferħana. Imma kemm nixtieq inkun ferħana bħala. Mbagħad din l-meravilja li ġiet ġo moħħi li ma nafx minn fejn naħseb l-ispirtu tal-avvinta ġo moħħi ovvja. Jekk nidħol soru, nidħol ma dawk li ma joħorġux. Dak il-mument? Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dual plug-in switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak koll li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom li mrieħel jew inkella fuq ess.com.mt. Mbagħad li ġara kien ftit xhur wara. Qabel ma mor ftit xhur wara, ġan huwa mument kruċjali f'ħajtek sewwa. Mela, semmejt li din il-preżenza. Din il-preżenza kienet hija leħen. Kif tista' tiddeskrivilha? Hija preżenza li ma tarajix, imma hija vuċi vera li tismaħħa. Tismaħħa? Iva, nismaħħa ġo fija tikkomunikali dak li min. Issa jiena la kont irriflettejt ta' dik l-età jekk nixxi ħaġa ħażina jew xi jiġifieri preżenza negattiva jew preżenza tajba. Xejn, ġast ħassejt li it's somebody caring. That's all. U il-preżenza tkellmek f'lingwa li tifhem? Eżatt. Inti qed tisma' l-kliem. Kliem bl-Ingliż kien, ovvja, x'kont nofsela. Issa meta ġejt Malta, di tad-daħke, meta ġejt Malta kont ngħid wow, issa, mulej, biex ħankallem bl-Ingliż bil-Malti, u mbagħad bdejt nħawwa tunker fi spalma kien gerfer xommi jom. Ħassasik żewġ mistoqsijiet oħrajn fuq din il-preżenza. Huwa leħen maskili li tisma' inti? Iva, leħen maskili kien. Leħen maskili kien? Għalija leħen maskili kien, iva. U din il-preżenza baqgħet miegħek tul iż-żmien kellek inkontri oħrajn? Iva, kelli inkontri oħrajn, issa din il-preżenza mhux daqshekk viċin ta' meta jkun hemm vera bżonn. Meta jkun hemm vera bżonn u jistu jien biex jindikali li Alla qed imexxini. Just momenti. Fil-fatt waħda il-preżenza riżajt esperjenzajta wara ħafna snin meta kelli 18-il sena u ġejt biex tħalt il-belt u s-sorijiet tal-monasteru fejn qiegħda llum kienu qalu li tisal fejn is-suq u mbagħad tinżel ma nafx fejn li ma triq u mbagħad jinxi wasal fejn is-suq qed dawn aħna nil-belt ma nafux. Qed tissa jew ngħaddi minn hemm jew ngħaddi minn hawn ħanagħmel xi waħda issallum ħanintilef fil-belt. U dik il-vuċi fejn ġiet. Ara wara kemm żmien. Ġiet u nħoss il-preżenza miegħi
U dil-vuċi għaltli, ekku, għalli ġviri ħan ta' raġel, smajt. Mur, għattara dak il-raġel u dak il-tifel, mur saqsililom, għax dawk emmek sajrin. U jienet, madonna, ħenna lina. Ma, l-eta, kienem gux ma ta' nis. Għahir għal-tejd li jimmur nisaqsi mara, billi jimmur fuq raġel u tifel. Insomma, bat ara, għamilt l-istess ħagġa bħal dakinar, għattu rajt ħammur. U fl-istinet neġġu qalbin. U mela dawk jafu fejn s-sor ta' Klawsura kif jista' jkun ma jistax ikun ta'. Insomma, sejrek ġafija. Insomma, u mort bil-kalma kollha, għetlu, sorry mister, għetlu għalli jista' jkun ma tax fejn huma s-sor ta' Klawsura hux. U dak il-ħin stess ġo ma ħejqet ngħid. Wara dawn jux fejn huma. Għalli iva ta' aħna mek sejrin. Dak il-ħin taf kif sirt. Isa ġebla d-dub. U hum waslu li fil-monasteru. Għalija kien sinjal minn Alla ċar. Inti kont diġà fit-triqtek biex issir soru ġifieri f'dak il-punt? Ħanejdlek jiena dejjem kont ngħid li biex insir soru. Kont inħossa għax jiena fimta minn għand dik is-soru. L-munis fimt il-ferħ tagħha minn fejn kien ġej. U dan il-mulej permetta li jiena meta konna ġejjin mill-Awstralja konna overloaded bil-luggage u x-luggage zammew tiegħi. Hemmhekk kien jiena bookworm jinħobb naqra u kelli ħafna kodba x'naq tal-qari tal-Ladybird dak iż-żmien. U żammew li kollox u ġejt m'għandi xejn biex naqneda u la kelli l-kuġini miegħi ġifieri ma. Kif ħatta x'inti qed li kont superfa meta kont żgħir? Ħatta bi kbira, Anka kont kelli rabja għal-ġenituri tiegħi li żammew lil luggage tiegħi. U beqgħet fija ħafna snin. Jistess għas kont qed nirrealizza li beqgħet fija dik ir-rabja. Fil-fatt darba minnhom Inti aħu għandek. Iva. Kemm għandek aħwa? Tnej. Hija Michael Borch u oħti Lilian Borch. U kif kontu tmorru flimkien meta kontu żgħar? All right, pala aħwa konna dejjem ħabieb ġifieri qatt ma kellna frabil bejnietna. Kont tgħidilhom li kellek din is-soru illi kont tara Le. Min kien jaf dwar din ir-relazzjoni? Laqas il-ġenituri tiegħek ħadd ma kien jaf. No. Qatt ma kien maħat dwar din is-soru? Le, u qas kont inħoss li għandi nagħmilha. Tant kienet xi ħaġa bejni u bejn il-mulej. Qas kont inħoss li hemm bżonn ngħidha lil xi ħadd. Ta' 8 snin kont tifhem il-kunċett tal-mulej? ħanajdlek għaliex dik waqt kelli esperjenza oħra. Mela. Jiena kelli naħseb li meta ġejna mill-Awstralja xahar wara. Kelli esperjenza fejn qabel dak iż-żmien il-mulej Alla, kien xi ħadd preżenti imma he's there. Imma mhux fija. Minkejja li kont diġà għamilt l-ewwel qarbina. Jiġifieri ara kemm aħna jekk ma jkollniex esperjenza personali mal-Alla ma taħdimx mod totali. Allura li ġara kien jien kont imdejqa Malta, kont imdejqa l-aħħar. U meta wara snin, ħafna snin wara, kont tkellimt anke ma' psikologi u hekk. Kienu għalu li inti kellek depression ta' tfal. U dak jista' jwasal anke sa suwiċidju, okay? Fil-fatt jiena qedtilhom naħseb li kont se nagħmel dak l-att għax jiena kont lejl minnhom kont deċiża li għalija l-ħajja toffri biss tbatija. Naf li missieri kien deċiż li ma jerġax imur lura l-Awstralja. Nista' nistaqsik kemm kellek żmien f'dal punt? 8 snin u nofs. Kont taħseb fuq ħafna affarijiet, kont taħseb fuq il-ferħ. Kont taħseb li ħassir sor ta' Klawsura, kont taħseb fuq is-suwiċidju. Le, sor ta' Klawsura ma kontx naf x'inhi ta' le dak iż-żmien, le. Ma tlix jekk insir sor. Nitħamu dak li ma joħorġux, dak biss kont naf. Ma kienx ħaġa għarfin fija li dak kif isser soru ta' Klawsura u li jeżistu għax jiena kontet u jekk ma jeżistux nagħmel li jeżistu. Imma taħseb fuq ħafna affarijiet li huma għandhom ċertu peace. Għadhom ċertu peace jew ċertu. U naħseb li tfal oħra bħali ma jaħsbux fuqhom. Naħseb kont qed ngħix f'dinja differenti.
intervjuament. ħafna konċetti bħal Alla, il-ferħ, id-dwejja, li tara il-ferħ fħattijħor u sattaj li suċidju sa' 8 snin. Moħok kien diġa pace kbir. Fil-fat jiena kont id-deċidejt li namel xaħġa u nifoba neħles mill-ħajja. Insomma, ġivi dak kien. Għalfej titħaq, id-ħagġa xie ħaġa traġika. ħaġa traġika, imma fl-istess kien nitħaq għax meta nħares lura wara da żmien kollu li għaddejt ngħid ma xkont se nitlef ħajti kieku għamilta. Għalhekk nitħaqa għaliex miskin il-bniedem li jasal vera biex jagħmel ħaġa bħal di. Għaliex jitlef ħafna mill-ħajja u anke jekk ma jkunx iggwidat b'mod tajjeb. Ma jkallux għajnuna kemm interjorment sport spirituali, kemm min forsi direttur spirituali jew gwidi spirituali jew għalliema spirituali ma jkampax fil-ħajja tax, it-ħajja vera toffil batija. Mela, nerġgħu mmorru lura dak l-episodju għax badna ħafna toroq differenti. Mela, kont tifla ta' 8 snin? Ibdilna naqra l-istorja inti ħalli kif tixtieq. Meta ġejna mill-Australja ħanejdek, ġejna Malta ta' 8 snin, sibt ruħi vera ħassejtni waħdi u mdejqa, ħassejtni li ommu missieri ma setgħux jieħdu ħsiebi b'mod totali, mhux għax ma kinux ma rridx infihem ħażin. Le, imma ommi batit ħafna u kellha bżonn il-caring tagħha minnaħa ta' missieri u kienet jieħu ħsieba u jgħinha u ma tantx kellha ħin. U jiena ma rridx, jiena wkoll. Ma nafx minn fejn ġiġa moħħi, imma ġiddin ġa moħħi li jien il-mommi kont nara batuta, kont nara tibki wkoll, u jiena ma rridx ngħid l-batija tiegħi lill-ommi biex ma nżidilix id-batija. Ma rridx, no. Allura ma kontx nħoss li għandna mela u għamela qas kienet ġiġa moħħi, sikur komittina, u nafx kien biex kienet tgħaddi. Miskina. Għambat emmek ġara xi ħaġa speċjali. Niftakar jiena nikkombina vera, naħseb li vera kien għax dejjem niftakara li konna morna l-festa ta' Trinità il-Marsa l-quddies ovvja qarbint. Niftakar kont ħadd pjaċir ħafna bil-nies ta' Dunkarm. Nadarok fi ħobsa sema kienet l-ewwel darba li smajthom f'ħajti in-nies li vera laqtuni u Dunkarm bħala poeta nħobbu immens. Imbagħad Alla l-imbierek ridni mmur noqgħod ħażabuċ wara l-Marsa, ġifieri Marsa għamilna 3 xhur biss. Insomma rix naqbes għax għandi nħawwad. Mela, hemmhekk ġara xi ħaġa li bidlitni b'mod totali. Fil-għaxija kont imdejqa, nistafu li kont qarbin ġiġi x'għed qudis. Kont imdejqa, xorta. X'dwejqa ma tissuperhomx waħdek. U bdejt ngħid fija il-ħajja kollha dwejja, ma lista nagħmel hekk, neħlisa u immur bil-kwiet. U mbagħad b'daqqa waħda nisma' vuċi minn ġofija tgħidli. Jekk ħadd ma jħobbok, jien inħobbok. Jien irid ikun il-ħabib tiegħek u jien dejjem miegħek. Dak il-ħin jekk il-ħaġa kienet sewda, saret bajda, daqqa waħda. Alla ma baqax hemm, imma saraw. U hemmhekk għaraft id-don tal-Ewkaristija kemm hu kbir. Għax dik indunajt il-vuċi saret xi ħaġa ġo fija. Ovvjament dan episodju xejn komuni. Fis-sens, ma għasna sabqa tkellimt ma' nies li qalu li l-istorja u jitkellim ma' ħafna nies. X'inbidel fik dak il-mument? Mela, ġara xi ħaġa, ħanejdlek, ġo fija ħassejt ferħ li ma kellix qabel. Dak il-ferħ tas-soru taħseb? Ekket, qed dan huwa l-ferħ tas-soru għax hi ħajjita għal Ġesu. Bdejt nifhem, allura dak kull ferħ tagħha mhux qed tkun qed tifhem x'inhu, mod totali. Imma ferħ li kien jiġi għax taf li Alla jħobba. U bdiet taraf verità oħra, bdejt naraf verità oħra fil-ħajja, xi ħaġa li ma kellix mhux ma jkollix għarfien tagħha, għax naħseb aħna ningħataw informazzjoni u mhux formazzjoni. Għandna ningħataw informazzjoni fuq Alla imma mhux formazzjoni ta' kif għandi nirrelata mal-Alla fil-ħajja tiegħi. Naħseb dik kienet nieqsam.
Imma mekk automatikament jisu bħal meta jkollok mortal ta' festa, mortal minn ġo mortal, hekk bdejt inħossa ħajti. U bdejt anke pereżempju għadda nilab ma' tfal tal-ġirien, jew maħut is-sess, imma kont inkun konxa x'inhi tajt ommi fuq is-sofferenzi tagħha stess, fuq ħajjitha stess, u kont inkun konxa wkoll li hemm Alla preżenti fija u kont pereżempju ommi kienet tgħid kienet lil mali kont internament qed nilab sajġbi, qed ngħidlu imma dik għalfejn kellha tgħaddi minn hekk. Imma ġast nistaqsi jomlu. Ġik xi kultant kont nirċievi risposta interjament mill-ewwel, u xi kultant kien ħallini hekk u kont bad ngħaddi minn xi esperjenza għalhekk mela. Din it-tema ta' dbatija isa tema persistenti fil-kontemplazzjoni tiegħek. U interessanti immens li meta kont daqshekk żgħira li inti jiena nagħmel li l-aċċettazzjoni ta' dbatija hija waħda mill-ikbar temi rikorrenti fir-reliġjonijiet kollha tad-dinja. Jiġifieri meta tħares lejn ħajja monastika pereżempju anka tal-patrijiet Buddisti pereżempju, hija din l-aċċettazzjoni hija l-ħajja hija dbatija. Naħseb li l-istorja ta' Ġesu Kristu jekk tallimna ħaġa, tallimna ħaġa waħda, tallimna ħafna affarijiet, ma ħaġa waħda hija li anka l-aqwa bniedem li qatt jista' jkun se jgħaddi mill-aktar sofferenza kbira li jista' jgħaddi l-bniedem. U dik hija il-fulkru, il-qafas ta' talima li hija talima profonda. Li kont qed tikkontempla ta' tifla. Li għaliet ovvjament għal interess kbir. Il-relazzjoni tiegħek ma' din il-mistoqsija tul il-miġja tiegħek reliġjuża. Kif żviluppat? Mela, l-ewwel mistoqsija niftakar li qed lill-mulej kien notorjament kien imma din x'ħajja li toħfi l-batija biss. Nixtieq nifhimha. Meta nix risposti mill-ewwel, imma qisu ħalla żmien jgħallimni. U vera, waħda mill-affarijiet li bdejt li tal-limt kienet għax imbagħad il-mulej permetta li jiena kont lajt rigal qabel ma tlaqna mill-Awstralja ta' set ta' kodba fuq il-bibja miktubina propja tfal biex jgħalmuk tirrifletti fuq il-mixja ta' Alla mal-bniedem. Vera sabiħ kien. U da kien nifhem anke l-ferħ ta' nies li mexxija mala f'ħajjithom. Per eżempju, all right, Adam u Eva ħanibdew minn hemm dak huma l-ewwel nistin jissemmew, imma mbagħad huma għamlu żball, żgarraw. Issa, aħna kollha niżgarraw. Dik hija effett tal-ewwel żball li għamlu huma. Żgarrajna aħna u żgarrat in-natura. Imma mbagħad hemm mod ieħor kif tirrelata ma' dbatija però din? Ma' dbatija, il-bniedem aħna llum għaliex għamna nibqgħu għaddejjin biha. Għaliex pereżempju hemm li bagħti ftit hemm bida ħafna. Mbagħad pereżempju, meta Alla daħal fl-istorja reġa' tal-bniedem permezz tad-Diluvju ma' Noè. Ġifieri Alla xorta jkellem il-bniedem konna ma tarax, din xi ħaġa mhux kont naħseb li Alla jkellem il-kulħadd hekk. Għadha kif semmejt id-Diluvju ta' Noè, fehmek Alla attivament ikkawża id-dbatija. Dbatija. Għalfejn? Għalfejn għandu din il-proklività li jikkawża jkun kaġun? Kaġun ta' dbatija Alla nnifsu. Ma jiena ma naħsibx li Alla nnifsu kien kaġun ta' dbatija fija nfisha. Jien naħseb il-bniedem għaliex il-ħażen ikkapparra il-dinja, ħanejdu hekk. Alla dejjem, meta taqra l-kelma ta' Alla, tinduna li hemm xi ħaġa li qisu Alla jrid jelimina il-ħażen. Hemm taqbida bejn Alla u dal-ħażen, dal-ħażina. Issa jiena kont riflettejt ħafna ukoll għax jiena ma nabgħatx ħaġa waħda, jiena rrid nidħol rrid nifhem. Kif jista' jkun anġlu ta' dawl Luċifru, right? Isir ħażin. Anġlu ta' irf bħal dak. Mbagħad konsibt kidba nsejt sa min kienet, ġifieri bniedem spiritwali ħafna, għandi kun santu wissin kien ta'.
Ma minix ċerta, għax nsejt. U dan spiega hekk. Alla kull ma joħloq rifless tiegħu jew ġbija tiegħu bħal maħlaq l-bniedem, anka l-anġli huma rifless ta' Alla u ġbija ta' Alla. Kollox ħireġ minn Alla. Alla huwa dawl tajjeb jisu x-xemx u aħna r-raġġi tiegħu. Issa, jekk l-ispiriti għaw l-anġli huma wkoll tajbin, kif jista' jkun isir ħżiena? Bħalma l-bniedem li huwa ħluq biex ikun ġbija tal-Alla fl-imħabba, kif isir ħażin? Il-ħadija sempliċi ħafna. Billi meta inti taqbes il-limiti tal-imħabba, ara ħanġiba hekk. Ġesu qal darba, ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Mela, li ġara kien, Luċifru ħabb li l-nifsu aktar mill ħabb l-Alla. Ħobb li l-nifsu aktar mill ħobb il-bniedem. Mela, l-imħabba lejk innifsek teleb l-imħabba lejn Alla u lejn l-oħrajn. Meta jiġri hekk, awtomatikament tiġi supervja, l-umiltà tisparixxi, tiġi egoizmu, tiġi reba, issa tisplodi f'imħabba egoistika. Minħabba li kienet taqbis il-limits. Meta inti taqbis il-limits, sadet. Allura, il-mistoqsija li tiġini hija dak huwa d-dnub. Alla omnipotenti illi aħna. Aħna liberi. Imma tagħna l-libertà anka li biex nitnawru essenzjalment. Eżatt, di misterjuża ħafna. Di misterjuża ħafna. Biex nagħlqu l-kapitlu ta' d-dbatija mbagħad forsi nistgħu naqblu ta' tajb u l-ħażin. Inti tikkontempla din id-dbatija. Skoprejt jew fimt jew kellek xi revelazzjoni għalek innifsek fej fimt l-utilità ta' dbatija fil-ħajja tal-bniedem x'inhi? Jiena qabel ma tħadd fil-monasteru ma kontx għadni qed nifhem. No, ma kontx għadni qed nifhem l-utilità tal-dbatija fil-ħajja tal-bniedem. Kont nara li tifrustrak di? X'tifrustrani, kont nemmen li Alla għandu soluzzjoni għalija. Alla hemm raġuni, imma jien għadha minix nifhimha. U kont dejjem nitloba mulej ejn nifhem. Ejn nifhem għalfejn inti għamil ġennata bħal dik, sir bniedem bħalna u salbuk fuq salib. Soffri dik is-sofferenza kollha. Imma rrid nifhem x'jiġifieri. Ħallejt l-ommok bati miegħek dak il-mod. Għalfejn tħalli l-bniedem jibqa' jbati. U forsi iktar perturbanti minn hekk hija li forsi huwa għażel li jagħmel dik l-għażla volontarja. Però mbagħad meta jiena nħares madwari u nara ħafna oġieħ, partikolarment bħalissa għaddejja il-gwerra fil-Gaza, pereżempju. Mela jasra. U tara iġsma ta' tfal maħruqin. Kif tista' timut bil-ġuħ, imma kif id-bniedem għadha ma tallimx il-bniedem illum għadha ma tallimx. Jistolleva. Jiena nistaqsi. Jena ħana ġbija ta' Alla. Hemm xi dimensjoni ta' Alla illi hija ħażina allura l-aħna riflessjoni tiegħu. Alla huwa mela, meta jiena nemmen. Daqshekk komplet li fih it-tajjeb u l-ħażin. Le, Alla l-imħabba tiegħu tibqa' umli allura fit-tliet persuni ta' Trinità meta femmu li din vera sabiħa. Huma joqogħdu għal xulxin u jikkomplementaw l-xurxin. Isem zifna ta' maħabba dejja minn persuna l-oħra. Anka maħna, fil-razzjoni maħna l-bnedwin, ġvi aħna l-bnedwin qasna fux aħna għal Alla. Din għalil dal-baqija stess u bellaħni bija. Għetom vera kos, aħna stess qasna fux aħna. Għax jikun, xfett l-loġi jisir bnidem bħamna da? Hemm xi ħaġa li, u li ma konċet nifhem jien kien id-din. Hemm il-fidwa. Fiex? Mela. X'jiġifieri fidwa kont dik l-ewwel ħaġa li bdejt. X'jiġifieri fidwa? Mela, li inti meta tifdi bniedem bħal tal-iskjavi, ħanifdik lilek, jiġifieri ħantik il-ħelsien. Imma x'ħelsien għal xiex? Ħelsien mill-kapparazzjoni tal-ħażin fik.
Inti tħoss li fdejt? Mhux totali. Fis-sens, hemm il-fidwa, jiġifieri jiena nħossni mifdija bid-dem ta' Kristu iva li fimta ta' fejn imma meta rġajt mort lura fl-Antik Testament u bdejt nifhem il-ġrajja għalhekk jagħmlu enfasi ħafna fuq il-ġrajja tal-poplu ludi fl-Eġittu meta ġie meħlus mill-Eġittu u Alla għal il-Mosè biex iċabsu dem il-ħaruf fuq il-koxox tal-bibien u hemmhekk Alla jgħaddi u ma jagħmel ebda ħsara lill-poplu ludi. Qed imma din. X'qed ma kont għadiet nifhimha. Hemmhekk m'għandekx inkwiż biex ma jipperturbakx dan Alla li ħajoqtol l-ewwel tifel ta' kull familja Eġizzjana. Ġadda tfal għandhom x'jaqsmu. Iva, eżatt. Titturbak. Imma min dejjem nistaqsu dejjem nipprova nifhem. Hemm pereżempju għalfejn Alla kien jippermetti li meta il-poplu ludi kien jirbaħ post jew pajjiż rebaħ la malekejn ħanidu hekk. Kienu nies ta' qattani, kienu nies Slavaċ, kienu nies bla Alla ovvja. Alla għaliex għallhom intom oqtlu nis kollha titqotlu l-annimali kollha. Ma l-annimali xjaħtu. Bil-ħmara b'kollu. U huma ma bdewx l-Alla fil-fatt u żammew xi affarijiet priża. U Alla għalilhom li għamiltu ħażin ma bdejtux. Imma ma jintibqa' nistaqsi. Jiġifieri Alla għandu dil proklività l-vjolenza. Kien jippermettija biex xivida ta' Kien għawek mux t-permetti, għawek għet jgħati l-istruzzjonijiet, għet jgħajt. Biex issir. Għet jgħajt l-om isma. Emmi kot nejt. Għet t-sirek. Emmi kot nejt l-om mamma mali. Imma xin il-raġuni għalfejn għamiltek. Imma bat patatini dawl. Taf, wara żmien bdejt nifhimha ta' wara żmien bdejt nifhimha ma għanix tant ikun hemm pereżempju meta ħaraq is-Sodoma l-Gomorra. Qabel ma għadix fimt. Għaxina ma għadx kwita. Kien immur lura. Meta ħaraq il-Sodoma u l-Gomorra, mhux hu stess jaxħet in-nar fuq il-post u jekk tmur hemm taraħ. Għadu maħruq sal-lum. Ġifi baqa' sinjal kif qalu stess ħajħalli sinjal. Imma xi jrid jgħid biha, x'inhi r-raġuni? Mela hija l-distruġġament tal-ħażin fuq l-art. Dal-paradoss imma. Jekk ma titgħax minn hemm ma tifhimix ta'. Il-paradoss. Dan naħseb li ħafna nies inklusi jiena insibu diffikultà bih. Hija diffikultà li inti għandek Alla li jgħidlek isma' ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Però ftit qabel qed jgħidilhom ħobb il-lajrek l-Amalekites għamlu ġenoċidju essenzjalment bl-annimali b'kollox. U dan il-paradoss għalija huwa diffiċli ħafna nifhmu u diffiċli ħafna nifhem ukoll speċjali l-idea ta' Alla illi huwa benevolenti. Jew forsi hemm benevolenza li jien ma nifhimx u kultant trid il-vjolenza wkoll. Fis-sens forsi dik hija t-talima u hekk Taf fejn fimta jien ħandaħqek waħda jien. Mela tiftakar darba Ġesu mar fil-pajjiż ta' Ġenazaret u kien hemm dak li żewġ imxajtna. Le, di l-istorja kien hemm wieħed, dak wieħed kan jom daqqa jgħidu wieħed qatnej. Ma insomma, daw kellhom il-leġjun ta' invażjoni ta' xjaten fejhom. Ġifieri ma kellx xi tagħmel ħaġa fih ta' leġjun titqis ta' min jafx kemm kienu leġjun mijiet. Ġesus tafx qalulu. Ix-xjaten stess qalu, ibgħatna fuq l-iżieqes. U jien kont ngħid mela l-annimali jista' jinvaduhom anke xjaten. U bad moħħi klikkja. Qed mela lek kien jgħidilhom biex dok l-annimali toqtluhom ukoll għax kien fihom ix-xjaten. Dik kienet ir-raġuni, din hija taqbida li minn dejjem kienet għaddejja bejn l-ispirtu tajjeb u l-ispirtu tal-ħażen. Li kultant ġifieri qed ngħidu li l-ispirtu tal-ħażen skont Alla kultant trid testerminah. Eżatt. Issa, ma jitkellmux huma pereżempju l-Musulmani ma jitkellmux fuq il-gwerra qaddisa. Din hija l-gwerra qaddisa li aħna anke aħna bħala Ansara. Li Sara kien jitkellmu ħafna dwar. Imma xi kultant it-terminu mhux tajjeb. Il-mod ta' kif jispermuha mhux tajjeb. Inti jekk taqbad l-Apokalissi, tibta l-Apokalissi spjega tajjeb ħafna. Għandna qegħdin il-mara f'taqbida mad-dragun.
Il-mara hija l-Knisja, hija t-Tempju tal-Alla, hija Ġerusalem. Mela, id-dragun minnu? Id-dragun, Ġwanni stess jgħidha, Ġwanni jgħid, id-dragun huwa is-serb tal-Edem, is-serb tal-Ġenesi. Mela, l-ewwel kien serb, żgħir, kiber, sar dragun kbir. Issa, id-dragun, jekk taqra l-Apokalissi, id-dragun irtibla lil-mara biex jarida. Imma l-art tejn tinfetaħ xmara u tejn il-mara. Anka l-mara jina tawla żewġ tiġwienaħ biex jitmur fid-deżert. Aħna l-ħajja tagħna hija din hija rappreżentazzjoni ta' din il-mara, il-Knisja ta' Kristu li għandha daw iż-żewġ tiġwienaħ, żewġ tiġwienaħ huma il-kontemplazzjoni u l-Ewkaristija li jelevawha u l-Ispiritu tal-Alla li jelevawha u jġorruha f'deżert fejn hemm il-paċi u l-kwiet interjuri biex inti tista' tikkomunika mal-Alla u tikkontempla l-Alla u toħloq Ġerusalem interjuri minn ġdid. Ma ħanistaqsik ma nastaqla fuq il-kontemplazzjoni la darba mis-sejnija. U ħanamel preludju żgħir biex nistaqsik għalfejn taħseb li Alla għażel lilek. Ma nafx. Ma nafx. Fil-kontemplazzjoni qatt ma saqsejtu. Jiena ħanejdlek. Meta naqra ħajjiet, fil-fatt jiena qabel ma tħall fil-monasseru ma tantx rajt ħajjiet ta' qaddisin. Alla laqani ma tnejn l-iktar, insomma tlieta. L-iktar tlieta. Santa Bernadette Sobiru li il-Madonna direti la Flort. Dik kważi ngħid kienet tiġi warajja li dil-qaddisa jien tul ħajti. U l-Madonna flimkien magħha li ma kontx qed nirrealizza ma. Mbagħad kien hemm Santa Teresa tal-Bambin Ġesu li fil-fatt jgħidu li nixbaħha ħafna. Insomma, mill-wiċċ mill-fiżonomija. Mbagħad San Franġis tas-Sisi. Daw l-iktar tlieta li kont vera nħobb, mbagħad sirt naf wara Sant Franġis tas-Sisi b'Santa Kjara tas-Sisi wkoll, sirt naf biha, ġifieri kont nħobbha ħafna. Imma l-mulej jridni f'dan il-monasteru Ġerusalem tal. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Mela, ħana nistudjaw naqra sa il-ħajja monastika, il-ħajja fil-kunvent u l-kunċett tal-kontemplazzjoni. Mela, dal-għodu bdejt ispjegali mod li jena vera għalli ħafna l-interess xina il-lingwa toġobni ħafna u anka inti toġbuk ħafna l-lingwa. Bdejt tajli anka l-etimoloġija tal-kelma kontemplazzjoni. Tista' tispjegali l-udjenza l-etimoloġija. Jiena meta noqgħod naħseb fuqha u anke fit-tixta ta' fid-dizzjonarju ma tantx kelli qisu ma tantx tatni li tatni isa kontemplare ġej mill-Latin jew mill-Italjan, kontemplazzjoni, isek mat-tempju, fit-tempju. Ovvja, għax inti meta toħloq isek fik innifsek. Spazju tal-Alla, dik huwa tempju huwa spazju tal-Alla, spazju għal-Alla. Hemmhekk inti tista' tikkonċentra fuq Alla. Hemmhekk tista' tikkonċentra fuq Alla. Allura, il-kontemplazzjoni hija ħaġa spiritwali. Automatikament tiġi waħda. Ovvjament il-kontemplazzjoni tibda b'mistoqsija. Tajt ħanistaqsi mistoqsija u ħaniprofa nweġiba. Jew minn int mulej u jien minn jien, palma ma' San Franġisk, jew inċin tagħmel hemm u aħna x'aħna nagħmlu hawn. Jew ditbatija kollha għalfejn u inċin tagħmel u jien mbagħad inbadej. Minn fejn jiġu l-mistoqsijiet li tikkontempla dwarhom? Jiena naħseb jiġu mill-esperjenzi personali tal-ħajja. Fil-fatt bħalissa fuq Radio Marija qed nagħmel jisom katekeżimu insomma. Għax nitkellem ħafna u nitkellem l-esperjenza u hekk fuq avventura ma' Alla fit-talb. Għaliex it-talb ħafna jaħsbu, hemm talb huwa nitolbok u tini. It-talb huwa relazzjoni ma' Alla. U inti tibda relazzjoni kif qalli hu bil-biberija. Mela jien qed nirrelata miegħek, nista' nirrelata miegħek bl-biberija, ġas impaċpaċ, u inti tgħid bħal teacher ma' student. Ma jkunx ħbiberija, għarfin.
Imma meta kena fil-berija, tidħol f'ċertu attitudni differenti. Per eżempju, jien il-malajt ħamt ngħidlu. Ussa billi ġara hekk, jew billi għamilt hekk, x'rid tgħid bija din. Ġifieri jkollok konfidenza li nisek mhux nisfidaħta. Imma volja kien hemm qaddisin nisfidaw bħal-gidon għallu. Inti nibqa' naqra mal-esperjenza tiegħek. Le, jiena nkellmu b'mod naturali. Jien meta toqgħodni xi ħaġa ngħid, ma, issa inti xi tgħid barra din. U kif tagħmilha din ħaġa li tmur issib kamra? Kif qed nkellem lilek? Jiena nitkellem miegħu kull imkien. Dik kienet għall-mitieri dik is-soru stess. U meta titkellem miegħu f'moħħok, f'qalbek, jew le. titkellem. Ara per eżempju jekk nkun f'kamra waħda. Ejja, nkun f'kamra waħdi u naf li ħadd ċatt il-bot. Nitkellem miegħu hekk kif titkellem miegħek jiġifieri. Is-sint pereżempju. Xi tgħid bija dik? Għalfejn ħallithom jagħmlu hekk. X'tib ta' mistoqsijiet tistaqsih? Kif qed ngħid lilek? Ma di pereżempju qed tgħidli nixtieq tagħmel li naqra fil-in-the-blanks. Pereżempju, qegħdin nara l-aħbarijiet darba minnhom u bdiet il-gwerra tal-Russja, right? Mal-Ukrajna. U għetlu li. Għedin f'da żminijiet, imma kemm ma jitgħallimx il-bniedem. Imma xi titgħamel iżjed biex jitgħallem il-bniedem, U mbagħad jisu joħodni lura fil-kelma tal-Alla li nkun rajt. U jgħidli mhux jien stess qedtilhom tiftakar. Meta qedtilhom kif għandhom nissapportikom. Mbagħad hemm biċ-ċoħra fejn jgħidilhom l-appost jgħidilhom ara di mhux se nfehmkom issa fuqha. Mbagħad għad l-Ispirtu Santu u jtikom id-dawl kollu u wassalkom għall-verità kollha. Mbagħad nerġgħu ma ħajsu jikkombina, ma jsu dawl li m'hemmx kliem imma għarfien. U għadun tal-Ispirtu Santu dan, inti għarfien imma xkun staqsejtu inti. Li bat jkun diffiċli għalik biex tispjega. Imma jtik jisu għarfien ta' vera. Aħna l-bnedmin ndumu biex nitgħallmu. Għalhekk Alla jieħu paċenzja bina. Għalhekk Alla ma jtinix risposti mill-ewwel. Għax aħna ras nibsa ta' u naħseb rasna mblukkata. Ekk. Ovvjament inti it-twemmin tiegħek jgħid li Alla huwa d-diżinjatur. Ekku, eżatt. Id-diżinjana brasna jibsa. Xtort għanna aħna? Stenna naqra, ma nasib li d-dizinjana blas nibsa ta' jien nasib id-dizinjana għax fil-fat maħda mill-affarijiet li għanni li dorasi jibsa, ma tkun il-qalb jibsa. Jow bil-qalb jibsa. ċedu. Imma jekk huwa d-dizinjatur li fassalna. Aħna għanna xaħġa li għattim blokkana, min nasib li huwa il-negattiv li għatjam l-nekta. Għax iktar ma narfu s-sewa, ta' pal-meta inti għandek xejdulu. Dittatur imexxi pajjiż, ma jgħidx il-pajjiż iż-żgħażagħ tal-pajjiż jitalmu l-iskola. Għaliex? Għax inkella jsiru bravi. U jibda għalu l-flus huma, imma jrid kollox għalih. U dak hu in-negattiv. L-istess ħaġa hekk jagħmel magħna. Mhux Alla żara fina dik in-negattività? Le, dik ġiet. Jew il-potenzjal għan-negattività? Inti x'tinduna l-negattività x'ni egoizmu. Kojjem egoizmu, il-negattiv huwa l-ħażin bil-capital H. Il-ħażin ixerret il-ħażen biex jikkapparraw. Għax hu ma jridx, u għalhekk jimblokkanna moħħna. Xi ħaġa ġara, meta sar l-ewwel ġnub fuq l-art, sar l-ewwel ħażin. Jiġifieri sar l-ewwel mument li l-bniedem iddeċieda favorih, mhux favur Alla. Għantek l-imħabba li kien nifsek, l-egoizmu automatikament. Inti, emmek, tajt id-dritta lilu li jinvadik u jimxiku. Inti għattajt li essenzjalment, bħalma jgħidu. Anka l-ġon. Anka il-psikologi jgħidu. Li Solzhenitsyn kien jgħid the line of good and evil runs through the heart of every man. Eżatt, issem two lions. There's not one lion. The line between good and evil, right, runs through, courses through the heart of every man. Imma il-mistoqsija Jiena naħseb il-lingwaġġ minn fejġiet il-parti evil tagħna, biex hija l-parti annimaleska li ġejja mill-evoluzzjoni. Le, anka l-annimali kienu maħluqin b'mod safi, b'mod tranquill.
irvillaw minħabba d-diskwit kollu nqala fl-univers, għaw fl-eżatt fl-univers, minħabba id-deċiżjoni żbaljata li saret. Iġifieri, meta inti tagħmel diżubbidjenza lejn Alla, u dikki inti tagħmel diżubbidjenza ta' flej għax tħobb lilek innifsek tagħmel lilu. Jiena ma nobdix lilek. Tajli pereżempju, nawwil li tazzilma, jiena ma nobdikx. Għandix, għax naqas minn dak, ma nħoċ iżjat jien. L-egoizmu. L-egoizmu għedem minn ħin kollu. U il-bniedem dak jibda jmexxieħ mbagħad. Wassi jagħmilha jibqa' jagħmilha. Mela, it-triq tal-kontemplazzjoni fejn twassal? It-triq tal-kontemplazzjoni twassal biex kisser in-nuqqas ta' għarfien, dal-imblokkar u tiftaħ bib tiqa fuq il-verità. U tibda tarbel u taraf dak huwa żball meta bdew jgħidu lin-nies u le biżejjed tafsem u biżejjed no, mhux vera. Alla, veru misteru, imminti tista' tidħol fih il-misteru tarfu. U stess irid, u stess qalli naħnibat ilkom l-Ispiritu Santu biex iwassilkom għall-verità kollha mbagħad inti timblokka. Minn twin il-Knisja ċaħdet lin-nies milli anke jaqraw il-Bibja kien hemm insomma ta' tajjeb daqsir. Kien hemm l-literaliżmu wkoll, jiġifieri kien hemm ħafna komplessità. Imma jiena se wasalna fi żmien u hemm bżonn li l-kelma tal-Alla tinqara mill-bidu sal-aħħar. Dak żball fil-Knisja. Fil-Knisja jiena ndonajt li fil-Knisja il-qari tal-kelma tal-Alla ma tinqarax kollha. Il-kelma ma tqarix kollha. Hemm affarijiet siltiet mill-Bibja li ma jaqrawx. Għalfej. Ma nafx in ir-raġuni. X'taħseb li r-raġuni? Jiena mbagħad meta staqsejt għaluli għalni ċertu lingwaġġ, ċertu tip ta' kidba ma tinftehemx għażminijiet tal-lum vera. Fil-fatt waħda mill-affarijiet li jinsas ma konx nifhimha, kont nitimma kif San Ġwanni il-Battista pereżempju, il-patrun tagħna, kien jgħid araw il-ħaruf tal-Alla. Jekk jgħidha llum, se jifhem il-bniedem tal-lum. Araw il-ħaruf tal-Alla. Jien kont nifhem xejn. Madda ngħidu għadi il-ħaruf tal-Alla fil-Knisja ngħiduha. Imma rridu nifhmu x'jiġifieri. X'jiġifieri? Mela, jien diġà semmejtlek ta' meta Alla lil Mosè għallu oqtol ħaruf u widlek il-koxxa tal-bibien bid-dem tal-ħaruf. Ma l-ħaruf tal-Alla mhux Ġesu. Issa. Dak kien li sar fi żmien Mosè kien diġà il-pjan ta' Alla qed jurih. Il-ħaruf maħluq timidu ma jagħmilx reżistenza d-batija joqgħod. Kif tpoġġih joqgħod. Il-ħaruf huwa ġwejjed. Allura dak huwa rifless tal-iben tal-Alla. Tieni persuna ta' tfilet għambo ġewek, memx l-għu tieni tfilet ta' da ma jeżistux li jemmu l-missir li bħannu l-Ispiritu Santu. Daw ma tit li jerġa biex aħna nifmu issa il-combination ta' Alla fiħin nifsu daw il-tlet persuni differenti imma ugwali li jagħmlu Alla wieħed. X'inhi x'inti għad li jismat li ma faret li l-Knisja ma tajtx. Parti mill-iskrittura li l-Knisja ma taqsamx. Ħanejlek per eżempju, hemm parti mill-iskrittura kif qed jiena huma kitbiet hemm metaforiċi jew romantiċi żejjed li forsi fi żminijiet tal-lum hemm bżonn jinqraw. Għax nasab jagħmlu timbru tajjeb. Biex aħna nifhmu anke l-kunċett ta' il-Knisja x'inhi. Għardi inti semmejtlek fil-Apokalissi tinsema l-Knisja hija l-mara. Mela, fl-anja tal-anijiet, fil-ktib tal-anja tal-anijiet, tinstema il-mara l-arusa qed tirrelata ma l-arus. Mela qed infittex l-arus li qed jaħrab li m'inhiex insibu, bad nerġa' mmur nfittxu ma tinsibu, u mbagħad ikun hemm l-unjoni konjugali. Ikun hemm unjoni ta' żwieġ. Ta' żwieġ. Affarijiet naturali, sempliċi. Imma qabel kien hemm isu ma nafx tabux ta' battajt. Iwa x'fija ħażin dawk huma Alla ħalaq daw l-affarijiet. Imma f'posthom huma sbieħ. U Alla huwa kważi irtjuni li huwa ir-raġel u aħna l-umanità il-mara tiegħu. Ara xi ġmiel. Imma dan ħafna mla jitkellmu fuqu. Bla jitlu fih, bla jarfuh, bla jridu jisimgħu bih. Għax hemm min ma jridx jisma' bih ta' wkoll.
Għalfej taħseb xi beżaħħom? Ma nafx, ma jinnasab kollu l-ħażin għax ma jridx jikxef dizbuħija. U bat xinu jiġri, ifittxu reliġjonijiet oħrajn. Għax jippruvaw jisibu dak li mhux qed jinstema'. Ok. Għax il-bniedem dejjem tifittex il-verità. U jekk ma jismax il-verità. U dak il-perkors li għandu jwaslek għalih jew rather il-bersal li għandu jwaslek għalih il-kontemplazzjoni il-verità. Il-verità. Kemm qrib taħseb il-verità? Min nasib iktar ma nikkontemplaw il-Kristu u xem fil-kelma tal-Alla u x'wassalu iktar naslu qrib tal-verità. Għalfejn importanti li naslu qrib il-verità? Jisserħek. Iktar ma taraf, jena din esperienzajta minn nifsi. Kull meta kont nikkomunika man mulejn fija nifsi ġviri. U kont kifetlek, dejjem niskopri li ħaġa niskopri ferħ għax nsib il-verità u li mħabba li għallandu għalija u kont nifhem li hija l-istess li għandu għal kull persuna għalu. Allura għalek missirna tibda tifhem il-lingwaġġ ta' Kristu. Tibda fmu. U dik ġiblek ċertu serenità u paċi u ferħ li affarijiet oħra ma jtuhomlokx. U anke tibda tifhem x'jiġifieri għalfejn iż-żwieġ pereżempju huwa sagrament. Ma kontx tifhimha. Imma żwieġ huwa sagrament. Il-mara u r-raġel jiżżewġ biex ikunu l-ġlied. Huwa biex kom il-ġlied. Turija l-uliet, ġlied iva. Il-ġlied ma jonqos minn imkien. X'ina attenzjoni jkun hemm ukoll. Dejjem, aħna bnedmin dejjem. Il-raġel u l-mara jiżżewġu biex ikollhom l-uliet. Għaliex? Għaliex dak huwa simbolu, ikona, stampa, mera ta' Trinità. Iż-żwieġ huwa mera ta' Trinità. Bli mawed. Għaġi Trinità, il-missier. Għandek l-iben u l-Ispiritu Santu. Ħanpoġġu l-Ispiritu Santu il-mara. All right? Li fil-fatek ġara Alla ħala il-mara Marija biex permess tagħha jsir liben ibnu. Mhux għax ma kienx jeżisti ta'. Qed titkellem fuq ħafna affarijiet b'mod li huwa pjuttost metaforiku kultant. Speċa meta tajt pereżempju li jiżwieġ huwa riflessjoni ta' Trinità. Dak huwa metaforiku, imma huwa real għax huwa rifless. Huwa kunċett metaforiku dak li qed tajt inti. Mela isma' qabel ma nkomplu jienu Sor Christine Borch, nixtieq nirringrazzja għal darbora lill-sponsors illi jgħinuna nagħmlu dal kontenut, grazzi allura lil Browns, l-ISS, grazzi l-Maple, nirringrazzja l-Albert għal-Garmin, Pinta Stretta, Pinta Pjerċir, 9986645 huwa n-numru tal-ħabib tiegħi, Derek Meets kif ukoll il-Garmin u il-Business Labs u għal-Post fejn aħna namministraw il-proġetti kollha tagħna. Għal ħankomplu issa kollok ċans patreon.com forse ġew Malija. Jien u Swor Christine Borch. Tlana. Jiena kultant nikkontempla illi ħafna nies minn ħafna disċiplini differenti u minn ħafna postijiet tal-ħajja differenti u perspettivi differenti ikunu qed jgħidu l-istess affarijiet. Però ikunu qed jgħiduhom termini differenti minn xulxin, però jkunu qed jippruvaw jaslu għall-istess spjega. Naħdu pereżempju ma nafx il-kunċett tax-xitan pereżempju, mela hemm min jgħidlek hemm il-Knisja pereżempju tispjega x-xitan di kważi tippersonifika f'din il-bestja kultant f'dan l-esseri illi huwa il-personifikazzjoni sħiħa u kompleta tal-ħażen. Imma mbagħad għandek naf kittieba letterarji li daw jispjegaw il-kunċett tal-ħażen b'metafori oħrajn. Mbagħad għandek il-psikologu illi għajdlek il-ħazen fil-bniedem huwa patoloġija, huwa kriżi psikoloġika, huwa psikopatija. Min ġabari? Issa, mnejn ġieti hija mistoqsija oħra, però naħseb li dawn il-konċetti huma l-bniedem qed jipprova jillotta ma l-istess setta veritajiet. Eżatt. ħasasik mistoqsija ftit
impertinenti, ma nafx eżatt kif ħalem diskrevija. Imma ġili tikkontempla li dawn l-affarijiet li qed nitħattu dwarhom. Minkejja li qed jitkellmu fuq affarijiet li huma assolutament veritiera, ġifieri huma fil-ferma tiegħi l-appoġġew ta' dak li huwa veru dwar il-kundizzjoni umana, però fihom infisom, pereżempju x-xitan, tikkontempla l-possibilità illi huwa fil-fatt metafora? No. Għalfejn inti daqshekk konvinta? Konvinta x'jien esperjenzajta. Jien esperjenzajt il-preżenza tiegħu b'mod personali għalhekk konvinta. Palma jien ma kontx naf, jiġifieri jiena bdejt nesperjenza ta' età żgħira. Kont inħossa preżenza negattiva sakemm kont għadna l-Awstralja, ngħidu hekk. Għax kont inħoss biża' twerwira. Kont qed tiġi persegwitata mix-xitan, ġifieri taħseb inti. Jiġri kien jagħmel ħsejjes fil-kamra u affettna u kont mort anke ngħid il-ġenituri tiegħi u l-ġenituri tiegħi kienu jiġifieri imbagħad kif jiġu ġenituri tiegħi qisu qatt ma dara xejn. Ma kif jitilqu l-ġenituri jerġa' jibda. Ġifieri kont noħoss biża' kbira. Ma kontx naf bl-eżistenza 100% ta' xitan bħala persuna fih innifsu, right? But meta bdejt, meta tħalt fil-monasteru, ħanpoġijek, meta tħalt fil-monasteru, bdew fidejja ħafna kidbiet rigward nies li għaddew minn dawn l-istess esperjenzi. Ħodt ngħid mela mhux jimpis. L-iktar li kont ġejt konxja u għamlet li ħafna ġid kienet meta deret l-ewwel darba il-ħajja ta' San Patri Piju fuq it-television. Jien ħin kollu nibki waqt il-programm, waqt il-film ġifieri. Jien kollu nibki. Għax kont qed ngħid ma dak l-istess fani, dak anke jien hekk. Il-biża' twerwi minn fejn kienet tiġik? Ma tispjegajx. Għax inti tibda tirrealizza li vera it's a person. Hija persuna li qed tagħmilek il-ħsara. U għalfejn taħseb li kont qed tiġi persegwitata inti? Jiena ma kontx qed nifhem, ma kontx qed nifhem. Nifhem illum il-ġurnata għalfejn. Naħseb li jien mulej jrid strument fideh biex jiena nwassal ċertu veritajiet u ma jridx li jinkixfu. U ħakollu nerġa' ninsaqsik, forsi ma tweġibniex illum, forsi nerġa' niltaqgħu aktar quddiem u tweġibni. Għax qisu li qed tiddeskrivi li inti huwa li ġewwa fik jew fil-figura tiegħek hemm qisu dan il-kumbattiment li qed isir bej il-qawwiet tal-ħażen u l-qawwiet tajjeb li ddeċidew li Kristin ħajtfawha fil-Bersall. Hekk tħoss inti. Qatt maħlom ta' f'ħajti. Ġifieri din għalhekk avventura. Għalhekk il-ħajja hija avventura. Ma dejjem kont konxa minna dan il. Le, ma kontx konxa minna. Jiena sirt konxa aktar ma beda jgħaddi żmien imbagħad. Għax jiena fil-fatt kien hemm għax hu jattakka ngħidlek meta jfittillu. U għalfejn inti għandek idea? No, l-unika idea hi ngħid palma il-Madonna għażlet il-Bernadette, għax ma nibda nifhem. Palma il-Mulej għażel il-Santa Faustina. Minu jgħażel il-Minerejt. Ma bat nibda ngħid ma jien. Jien l-Awstralja ma ma tikkombinajix. Ma tikkombinajix imma affarijiet li Alla jaħdem kif irid u b'min-irid. Bħalissa fuq xi qed tikkontempla allura? Mela, bħalissa jiena qed nikkontempla ħafna fuq kif il-bniedem jibsta jsib ċertu serenità. Fil-waħda mill-affarijiet li tolqotni li għajt Ġesu stess, dawk kif jgħidha. Ejja għandi intom il-koll li tinsabhom ħabtinhom taqlin u jiena nsarraħkom. Mela, is-serħan jinstab minn għandu biss. Verità. Min ħobb nikkontempla u kuna kombina anke mal-ħajja tagħna f'monastika, jiġifieri jekk aħna msejħin, aħna Ġerusalemitani, aħna msejħin biex inkunu Ġerusalem. Fil-fatt jiena qabad ħafna truf imbagħad nibda naqqadhom. Dejjem laqtitni dak li qalu l-anġli meta twieled Ġesu.
kantaw, Gloria l-Alla flori ta' smawiet u paċi flajt l-bnedmin ta' rida tajba. Veru, il-bniedem ta' rida tajba jisib il-paċi. Il-bniedem li m'għandux rida tajba mhux se jsib paċi. Dawk huma żewġ affarijiet distinti li inti taf Ġesu jew tagħmel Ġesu. Ħanajdlek il-fiduċja f'Ġesu tikber ma' żmien, u li inti tkun ta' rieda tajba. Ovvjament jeżistu ħafna nies li ma jħadnux ir-reliġjon Kristjana imma għandhom rieda tajba. Għax il-bniedem maħluqx bija Alla, bil-fors. Edha hemm. Imma li qed nipprova, mela, erġa' spjega li waħda, palissa tikkontempla, ħanara li qed nifmek. Dan is-serħan. Is-serħan minn fejn jista' jiġi? Ma s-serħan jiġi minn Alla biss. Nemmina. Inta għandek dan is-serħan? Ikun hemm momenti fejn ikolli dan is-serħan b'mod qawwi ħafna. Imma jiena naraf darba l-mulej sfidani u stess, konta dejjem minn żmien diffiċli, u għalli Chris, int qed tafdani jew le? U għatlu jilna jifdak da zlingolla marelli minni xab nafdak jien. Imma mbagħad smajtu jgħid li għamilli. Ħax, iskut. Għax, jekk inti tafda ta' veru, inti talaqaw. Mela, ħanafdak. Fidejk. Ħanqot kwieta mela. Mela, dik l-esperjenza ta' Ġesu fuq id-dajsa, riet. Ovvijament, da jitfak f'pożizzjoni vera privileġġjata, inti. Tifhem. Nifhemha vera. U allura jiena nasib ħafna nies oħrajn qed jgħidu hemm ħafna nies hemm barra illi forsi anke ma jitkellmux. Imma tifittxu s-serenità. Jiena naħseb qed niġu fi epoka fejn nintebħu illi għandna kollox għajr is-serenità. U fil-verità tinfittxu is-serenità. Ġifieri jiena meta tlaqt meħdejk, ftakart fih-ħbieb tiegħi li daw ħalsu flus sostanzjali ħafna biex essenzjalment darba fis-sena imorru fil-klawżura. Sewwa imorru jingħalqu u ma jistgħux jitkellmu. Sewwa imorru jagħmlu jieħdu isu vot ta' kastità, ta' kastità u anke ta' silenzju biex jissaffu. U allura dak li jkun ikun qed jisma' jkun qed jgħid issa jekk dan huwa minnu dal qed tgħid inti, għalfejn lili qatt ma jiġi għedix tinkwitax f'idejja din naħseb xi ħaġa li hija mixtieqa minn ħafna nies. Naħseb jiena, dwini waħda mill-affarijiet li qed nibqa' nifhem. Dak li lili għaddili Alla, jiena dejjem kont inħoss li għandi ngħaddih il-ħadd ieħor, mhux qed jgħaddiju li għalija nnifsi. Għadak jiġi egoizmu. Mela. Imma dis-serenità inti għandek. Iva għandi. U kalmajt ħafna xina kont f'kuża, Xorta enerġetika ħafna. Iva ħafna enerġija. Imma rrid intija fejn inmit il-mulej. Kieku kont mużika kont indeskrivik diska tekno lilek. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Dik il-ferħ illi kont tara dik is-soru. F'dik is-soru. Sibtu jew? Iva, sibtu għaliex bdejt nifhem dik is-soru timxi kif imexxija hu. U ssibu dejjem huwa ferħ li ma jittieħedlek qatt kif jgħid sussessa, vera. Kont nesperjenza għaliex hija xi ħaġa li anke jekk inkun qed imbagħti. Pereżempju, sa ftit snin ilu, kelli ċertu sofferenza interjuri minħabba ċertu persuni li jiġġudikawni ħażin u interpretawni b'mod żbaljat u ma tawniex ċans laqas nispjega ruħi. Għallu kelli sofferenza kbira. Tidher li weġġatek dil-ħaġa. Weġġetni ħafna. Imma il-ferħ tiegħi falla qatt ma sarquli. Kien jibqa' hemm. Fil-fatt jiena snin qabel jiena kont mort kelli kors ma' psikologu u kont qed nispjegalu ċertu affarijiet li għaddejja minnhom, ma dejjem kont għaddejja minni x'għaddejja minnha ta' din. U meta qedlu imma minkejja da kollu jiena għandi paċi interjuri u ferħ interjuri li qatt ma jieħdu għamli għaliex dawk dejjin minn sors spiritwali. Kien jgħidli
Ma jistax ikun ta. Ma jistax ikun. U ma konċ naraf inkellmu. Konna ngħidlhom f'qalbi mela għax inti m'għandekx dak is-sors spirituali ma tistax tifhem, għax inti ma tat esperjenza inti tifhimha. Ġifieri il-qiegħ tiegħek mhux il-qiegħ ta' ħaddieħor essenzjalment. U aħna naħseb interjorment aħna oċean li iktar ma nitlu fil-fond, naħseb kważi naħseb ngħidlu labirint. X'inhi differenza bejn oċean u labirint fil-metafora? Għax oċean tista' tidħol fih u terġa' toħroġ minnu. Imma labirint diffiċli toħroġ minnu. Labirint inti tidħol fih, jieħdok u tibqa' fih. Għax il-ferħ ma jitieħdlekx, il-paċi ma titieħdlekx. Jiena ġieli kun hemm momenti fejn nibda. Ġifieri anke fil-momenti l-ewwel kont rajta fuq wiċċek ġifieri għax jiena xbajt niltaqa' ma' nies sewwa l-intervista nies. Indunajt li dak il-mument li kont qed tiddeskrivi hemmhekk meta kien hemm kellek dan id-disgwit ma' dawn il-persuni ġejt iġġudikata. Der Charlie weġġak. Iva. F'dak l-ġieħ. Inti xorta kellek il-ferħ? Iva, sorta kien hemm għax jiena xorta kont nirrelata ma' dak il-ferħ u ma' dak il-paċi li kelli. Xi ħaġa oħra li nnotajt meta ġejt niltaqa' miegħek dalgħodu. Ma l-ewwel jiena mort in-naħa l-oħra ma ġejtx mill-Knisja. Ġejt min-naħa l-oħra. U daqqejt il-qampina u tallatni soru Agnes. Agnes Agnes. U kif tħalt hekk insib din il-mara bissima imċarta fuq wiċċa hekk minn widna l-widna. Talli inti John u tal-podcast għalli, u għetnajt, għara dik hemm ferreħija x'enerġija għandha dal-għodu. Għatli isma, għatli ma tiġ fajlu, la fajlin. Għatli ħantik fajl, għatli għax żarma u insomma l-bank ta' wek, u għaw xi fajl, għatli da 6 euro ta' u imma l-enerġija u l-positività. Enerġetika ħafna. Laqatni bihom kienu incredibli. Kienu palpabli. Sa tal-punt li bdejt nduna li jena madwar din il-mara bdejt nitbissem jena wkoll. Forsi kont naqra kontemplativ kont qed naħseb fuq affarijiet oħrajn. U mbagħad bdejt nistaqsija jien, limmu l-bank u bdew daf insomma. U mbagħad qed nisma' li mhux hawn ħadd iltaqa' miegħek, qed iltaqa' miegħek fejn ġejt dik. U ġejt inti. Sewwa. Taf li mu l-Energizer Bunny? L-esperienza tiegħek hekk kienet kif tħalt. Narak ġejjek taqbad titla' għatli, u inta għatli qed inħossni naqra jiena x'għandi l-fibromyalgia u għattillallu di miskina di ħajkolli nġorra jiena. Le. Tħallna fil-kamra, bad tlajt fuq dak is-siġġu hemm li għandek taħt it-tieqa, poġġejt bil-qiegħda tfajt is-siġġu ħdejja u waqt li qed tagħmel dan kollu qed tparla, diġà tparla. U koll kellek din l-awra pozittiva ħafna. U mbagħad ħadd nidawra mal-kunvent. U ltajna ma' dik il-mara illi s-sajjar, is-soru li s-sajjar. Elizabetta. Jew Elizabeth. Iva, s'issa Elizabeth. U koll l-istess, bissi ma' minna użaw, kemm nieħu gost ta' ġew, kemm nieħu gost insajrilhom, kemm nieħu gost li jekk l-erba li għaddiet għamilt iċ-chips, l-erba ta' wara ma nerġax nagħmilhom iċ-chips. Mbagħad bdejna insomma nifilosofizzaw jiena fuq kif il-bniedem ħobb joħloq għax jekk huwa verament xbijat Alla mela. Kreattiv bħal Alla. Ikun kreattiv bħal Alla speċa. Imma throughout u anke meta tħallna f'dik il-kamra fejn kien hemm dik qed taħsel dik ma laqgħitilix isimha. Nsejta. Kien hemm waħda qalt lilna taf ġulniex taf ġeġlix ta'. Dik ta' Soraniese kienet. Dik l-istess waħda. Iva l-istess waħda. Alright, sorijiet kollha insomma l-tajt magħhom dal-għodu. Vera kienu kontenti. Aħna kontenti ta' fil-Monasser, ħafna kontenti. U rrit nsaqsik għax jena ġurnalistur nsaqsijom bil-fors daw l-affarijiet, dik il-kontentizza hija ġi ġurnalist hemmhekk u għenu ruħ kemm aħna kontenti? No, dik hija rifless għax jiena kont ngħid, jiena nirrifletti fuqhom dawn l-affarijiet. Mela aħna kellna clashes bejnietna tax aħna bnedmin, ma naqblux fuq ħafna affarijiet, ma jimpurtax imma mbagħad imma deep down fil-profond kull soru li tgħix fil-monasteru għandha ċerta serenità interjuri. Li daw l-affarijiet normali ta' kuljum, clashes wek, jafu jippruvaw jissuperaw xitan jivvintom biex
Jiena bħala pijura niprofa nanima, niprofa nejn biex aħna nibqaw moħna naraw x'aħna nagħmlu kif qed ngħixu u dak biex jiena nissupera anke l-disgwit li jaf jaqlaw, għax jaqla. Imma bqija dik is-serenità dik tiġi rradjata fil-kuntentizza li taraw intom. Mela, isma, issa l-ħarftit nixtieq naqbad naqra fuq l-istorja tal-kunvent. Rrid nsaqsik ukoll li se jkun ġib xi waħda minn dawk il-ftajjar li kienet tagħmel Elizabeth miegħek. Ma ġibx ta' ġibx ġibt il-qaq, ġibtlek. Ġibt il-qaq. Il-qaq, ġibtlek. Il-qaq, propja ta' l-ok. Wedetom li zammi ta' kelma. Le, ġibtilkom. Isma, mela, dak il-kunvent ġi msejjes jew ġi fundat minn ċertu Gerardo Sasso. Mela, li ħan ispjegalek kif beda. Mela, il-Beato Gerardo Sasso kien minn Amalfi. Kien ġej minn familja sinjura ta' negozjanti li daw kellhom konnessjoni kbira fl-art imqazza fej kienu jibnu hostels jisom postijiet żgħar anka ta' fej jilqgħu il-pellegrini li kienu jmorru jagħmlu penitenzi ta' mixi, sa dak iż-żmien tqis ma kellhomx l-aeroplani. Il-Ryanair jew l-EasyJet. Allum, u kien jieħdu xhur sħaħ sakemm jaslu hemmhekk u kien hemm min jasal anke kważi nofsu mejjed, okej? Dak kien jagħmluh penitenza, penitenza l-bnobietom ħafna minnhom kien jagħmluha. Imma kienu wkoll jemnu li jekk jagħmluha tinqalalhom indulġenza, jiġifieri tkun maħfra kbira minn Alla ta' dnubietom. Mela, da l-Beato Gerardo, u ħajn jiddu Gerardo, meta kien għadu żagħżugħ, kien jitla mal-familja li tqul hemmhekk issa u min jgħid li kien mill-Italja u min jgħid li kien minn Franza. Jista' jkun jagħmel żmien anke jgħix Franza, jiġifieri da ma nafux aħna kif kifini għadhom qed jistudjaw l-affarijiet. U kienu Blad Benedittin, dik żgura għax sabu jisum miktub, għalhekk l-abitu intażel iswed fil-fatt minn naħa tiegħu. Issa, mela, dan kien jara x'inhu jsir l-art imqazza, imma ma kienx kuntent bil-hostels biss. U kien jibnihom il-hostels bil-flus li kellu tal-familja. Familja kien hemm qisu kif taqbattajt, qisu gruppi kienu qisu business naħseb jien ta' dak iż-żmien. Imma u rrid xi ħaġa żjed, jrid jagħmel xi ħaġa żjed. U kien dinna spiritwali ħafna. U kien caring ħafna, ma nafx għax kien studja dik li hija nursing jew hekk, imma naħseb dak iż-żmien ma tantx kien hemm naħseb jiena bħala infermiera after l-istruzzjoni. Naħseb dik biż-żmien ma bdiet qisha tikber. U iddeċieda li jibni mhux hostel, jibni sptar. U l-isptar semmih għal San Ġwan il-Battista. U jgħidu li Amalfi u kien devot ħafna ta' San Ġwan il-Battista, kien ħobb jitlob f'kappella skejkna l-istat San Ġwan il-Battista. Kien ħobb jitlob hemm. Naħseb kienu devotoni kbira li ħallek semmi ħaġa San Ġwan il-Battista. L-ordni ta' San Ġwan. Minn MJ. Dal-beda, ek beda. U dan Gerardo, u stess kienu dur bil-morda, kien jħuħsibom, jitmaħħom, u kien jħuħsibom sa' kem motu ġviri. Alright? Kien jifrofżilom kull ma kien ikollhom bżonn. Veda jipreċedi l-ordni. U briħ. U il-bidu. U il-bidu tal-ordni. U daw l-infermiera li kienu jieħdu ħsieb in-nies, daw saru l-ordni. Dawk saru wara. Issa dal ġara kien. Meta kien hemmhekk l-art imqazza u kien diġà qed jagħmel dan ix-xogħol, kien hemm ħafna kavallieri diġà għax kien fi żmien il-kruċjati. Mela daw kienu jitilgħu, jiġġieldu, insomma, kienu diġà nobli mill-familja, kienu ħafna minnhom ma jkunux miż-żewġejn, allura mbagħad kienu joffru ħajjithom biex ikunu bħal Gerardo biex iduru bil-morda u l-pellegrini. Mela daw mbagħad saru istituzzjoni reliġjuża, daw jistejħu Ġerosolomitani, għax twaqqaf Ġerusalem, u daw iwedu l-Alla l-istess voti li nwedu aħna, l-ubidjanza, il-faqar, il-kostità. Mela, aħna, jien ma tkolt skola, u kunna nitkellmu fuq il-kavallieri, li fuq romanzi u mux romanzi u tgerfix li. Kont se ngħidlek il-kasteta ma tantx żammew. No, la l-faqar u laqas ubidjanza naħseb jien. Insomma. Meħel waħħa.
Mbagħad ma tisħal fil-monasteru nisma' tal-monasteru nbena mill-Ġerusalemm tagħni, mill-kavallieri. Tal-kavallieri li ħawdu dak kollu li kienu ma stajtx nikkombinhom l-affarijiet ta' ma stajtx nikkombinhom. Mbagħad dejjem nifittex dejjem nsir naf iżjed kellna xejdulu. Kappellan Paċi George Aquilina li jaħfirlu dak kappellan tagħna xi 20 sena fuqhom. U dejjem jistudja mill-arkivi tagħna l-affarijiet u jfittex isma' tħarreġ ktieb tajtek dal-għodu interessanti ħafna. Għadna qegħdin infittxu, għadna qegħdin niskopru affarijiet ġodda. Fil-fatt issa riċentement sirna nafu x'kien jisimha l-ewwel soru kontemplattiva di kienet tgħix fl-istess żmien tal-Beatu Ġerardu. Jien jisimha Agnese, ma kienet soru għall-ewwel. Di kienet tgħix, dak iż-żmien kienu jgħixu n-nisa qatt kienu joħorġu barra. In-nisa jekk joħorġu barra jrid imur jew missiera magħhom jew xi tziju magħhom, xi kavallier magħhom jigwidhom għax kienu perikolus. Allura bad daħlet l-użanza li l-mara dejjem ġewwa tnaddaf jew jekk kien robli tirrakma u ma nafx kien jitgħalmu jaqraw ukoll għax kien hemm min jaf jaqra. Insomma, ma dik kienet ħajja kienet mod naturali klawstrali magħluqa ġewwa. Din it-tfajla laqata ħafna dak li kienet jagħmel il-Beatu Ġerardu. U din Agnese iddeċidiet li toffri ħajjitha b'mod kontemplattiv, titlob jiġifieri toffri il-kontemplazzjoni tagħha u t-talb ta' ħajjitha, kienet persuna diġà kontemplattiva, għadik hija xi ħaġa li huwa don minn Alla jingħata minn qabel. Fil-fatt jiena kelli ma kontx nifhem x'inhi, imbagħad tibda tirrealizza wara. U offrit din il-ħajja tagħha ta' talb għal il-mixja l-qoddim il-proċess tal-ħajja li qed jagħmlu. Ġifieri kienet titlob biex il-care tiegħu mal-morda ma kienet Mater Teresa. Jekk saqra l-istejjer l-istess ħaġa. Mater Teresa mulej mexxija lejn Kalkutta biex taqdi lilu fil-fqar u il-Beatu Ġerardu kien jgħidulhom u għadhom sal-lum l-ordni ġifieri lil-fqar u lil-morda jgħidulhom our lords. Ġifieri qed nara l-ġesu fik. Forma jiġu. Għadhom attivi Iva, ħafna. Hemm ferat differenti hemm ferat hemm il-ferat propja. Ta' San Juan tal-Ordni. San Juan il-Battista, l-Ordni propju Ġerusalemm. U hawn nies Maltin li qegħdin fl-Ordni. Iva. Ta' San Juan. Iva. U xinu x-xogħol? Jiena jidher li meta kont naħdem il-ħabs kienu kun hemm minnhom illi. Jiena l-qas kont nafa x'jiena kont naħseb li anke ir-Red Cross kienu fera tal-Ordni, ma mhumiex. Jiena sirt naf li r-Red Cross huma fera ħirġin minn San Juan ta' Alla. Issa dak kien storja oħra, ma qedx li jkun naf l-Ordni llum il-ġurnata. Taħdem ħafna. Jien nistaf kif Preżentament f'Malta għandha xi funzjoni. Għandha funzjoni għandhom il-headquarters qiegħed il-Belt stess. Jekk ġejt nlaqaq magħhom. Mela u jieħdu pjaċiru ma naħseb tagħmilhom ħafna tajjeb. Tal-ġen. U x'jagħmlu ma? Huma jagħmlu ħafna karitajiet fil-moħbi. Fil-moħbi fil-sent mhux nisma' jkunu xafu ta' ma mhux qallu jdoqgħod trombi. Imma mbagħad huma jagħmlu karità kbira fi żmien is-sajf, mhux is-sajf issa nsejt fl-ma żmien konna ma nagħmlu f'Mejju kien. Jkun hemm ġimgħa Lord. L-ordni kollu mill-dinja kollha għax hemm hija mxerda mad-dinja kollha, jinġabru fl-ort jagħmlu ġimgħa fl-imkien. U jiena u xi solijiet oħrajn kellna il-permess li morru nagħmlu dan għax rridu joħduna huma tal-ordni stess u ħallsuna huma. Kienet esperjenza tal-ġen li ma ninsija qatt. U l-esperjenza l-iktar li laqtitni kienet meta fil-għaxija kellhom laqa fl-awditorium taħt hotel minnhom. U kien hemm jagħtu l-medalji u dan mhux dak l-importanti. L-importanti jien li smajt xhieda minn pajjiżi differenti madwar id-dinja x'inhu ma jagħmlu. Tal-ġen, tal-ġen, b'ċertu pajjiżi iktar minn pajjiżi oħra. Pereżempju, hemm min imur jitma' lin-nies li jgħixu fit-toroq kuljum. Ara x'karità kbira dik.
hemm min jiġbor il-flus, hemm biex ħalsu nies li m'għandhomx biex jgħixu. Ituhom pagament. Ma inkredibbli, l-affarijiet smajt affarijiet qassi se niftakarhom. Kont se ngħid xi ħaġa. Ħassaqsik xi ħaġa fuq ir-relazzjoni tagħkom mal-komunità fil-fatt. Mela. Ħansepara l-moment l-ordni ta' San Ġwan. Il-kontemplazzjoni tagħkom. Mela, aħna. Meta għalfejn hija tajba l-bqija tas-soċjetà, għalfejn. Mela, hemm mela, hemm żewġ fejn, hemm rigward l-istorja tal-ordni fejn kien. Imma jiena l-iktar li laqtitni għalfejn il-kontemplazzjoni hija daqshekk importanti għal mulej. Okay? Li kont ngħidlu x'għandna nagħmlu, x'in il-funzjoni, jiena ma tħalt soru, kemm ġuventur qaluni, x'ħela sejra soru, hemm xew x'ħela ta' żmien. Il-ġuventur kienu jgħidulek hekk? Mhux ġuventur biss anke tfajli. Jippruvaw jipperswaduk. Mela, mhux hekk jaqblilhom. Il-natura, il-mulej ħalaqna hekk x'tidna nagħmlu. Le, kont noħu paċenzja ta' kont paċenzja. Il-kunjata tajt l-irġiel suf minn barra suf minn ġewwa. Ara Madonna. Partikolarment Ġulji nara. Ejja. Issa, ħanibdilek fuq lin. Mela, jiena darba ġi fidejja ktib, tatuli ħabiba tiegħi, avukata spirituali ħafna, tatuli, għalt li aqra dan għax dafja sabiħ. U ktib kien bit-Taljan. Miktub minn l-eżortista Father Amort, il-lummejiet, imma dan sfida li xitan. Li xitan għallu, irridek tajdli xin li sar ħaġa li lilek tkissirlek ħidmietek. U aħna dejjem konna naħsbu li ir-rat tas-salib, il-Madonna, ma jagħmilx il-Madonna. Imma hemm raġuni għalfejn, xi ħaġa ola minn hekk. Ma taf x'inhi? Għajdi inti x'inhi? Il-kontemplazzjoni. L-iktar ħaġa li tkissru. Għalfej, x'raġuni. Mela, jagħti raġuni għax hu saqsih mbagħad, Father Amort qallu imma f'liema sens kissrek. Qallu għaliex kull meta il-bniedem jikkontempla l-Alla qed jitfa' fl-atmosfera spiritu ta' paċi, spiritu ta' serenità, spiritu ta' qdusinja, spiritu ta' verità. Aħna l-qasam fa' xun jiġri. It's a medium tajjeb. U qed jixxed medium ħażin fl-umanità il-ħin kollu, u b'kollox jinqeda. Għalhekk il-kontemplazzjoni ma jaħmelix għax jissikket u tkisser il-mediums tiegħu. Jena b'mod ftit differenti forsi naqra fis-sens illi jien naħseb ftit mill-ara affarijiet li jagħmel il-bniedem jagħmilhom f'mumenti fejn jiġi dominat mill-impuls. Sewa ġifieri li u mhux qed jirrealizza li dak l-impuls qed jaħtfu xitan fideh biex jasal fejn iridu. Issa hemmhekk fuq dak il-parti dik hija dak huwa kif inti tara minn fejn qed jinbet dan l-impuls, però li nistgħu żgur naqblu fuq jiraw inti. Huwa li dak l-impuls li ħafna mid-drabi huwa ġej minn parti egoista ħafna tagħna, sewwa ġifieri li jiena nirrabja ma' xi ħadd jew li jien ikun violenti ma' xi ħadd. Tibdilni lili. Meħed, daw l-affarijiet kollha ġeneralment jiġu mill-parti li hija ħafna iktar hija ego u hija parti primittiva ħafna tagħna. Ekku. Issa naħseb li ir-reflessjoni jew il-kontemplazzjoni u l-ħajja monastika waħda mill-affarijiet li hija ġid. It-tik, apparti li t-tik id-direzzjoni, it-tawwa l-spazju bej il-ħsieb u l-impuls li. Proset, vera. U dak il-buffer. Jatik l-opportunità biex inti tikkontempla jekk din il-ħaġa li inti qiegħed tħoss għandek xtuħu azzjoni fuqha. Jew le. Jiġifieri il-kontemplazzjoni fiha nfisha twassal għal imġieba li hija aktar li ġib iktar koeżjoni soċjali mal-qrabat, mal-ħbieb, eċetera. Mela, vera. Għalkemm imbagħad hawn min li qed jikkontempla
l-għar affarijiet li qatt ħalqet l-umanità wkoll. Eżatt, u dak huwa l-ħażin. Ħanejdlek ma tkunx taf kollox, ta' jiena ħanejt il-verità, jiena qed ngħix fil-monasteru, right? Imma jien dejjem għext btieqa fuq l-umanità. Din hija xi ħaġa li kważi il-monasteru tagħna kien maħluq għalih dan. Għaliex meta ġi waqqaf il-monasteru f'Malta ħanpoġġi hekk, it-tir kien li l-sorijiet jitolbu għal-kavallieri biex jirbħu lill-Ottomani. Ġibħu l-ħażin, jibħu l-torok. Għarajt, aħna tajbin, nkissu l-ħażin. Is-sens qiegħed. Il-mira ma kienx tajba x'bagħad aħna ir-regola tagħna fil-fatt ġiet abbollita minħabba fek fil-Konċilju Vatikan II. Għalfejn ma kienx tajba l-mira? Għaliex inti llum hemm l-komuniżmu. Aħna ma nħarsux lejn il-Musulmani jew lejn reliġjonijiet oħra b'sens ta' disprezz, jew b'sens li intom il-żiena maħla tajbin. No, jiena wkoll jinħobb naraf reliġjonijiet oħrajn li daw ħafna minnhom ġew minn żmien żemżem minn qabel il-Kristjaneżmu. Fil-fema tiegħek hemm reliġjonijiet oħrajn li wkoll qegħdin fi triq tajba? Iva. Imma qatt m'għandhomx il-verità totali. U l-verità totali fil-fema tiegħek. Il-verità huwa Ġesu. U sesqala jien il-verità. Mela jekk titlaq minn hemm, tibda taraf tħares lejn ir-reliġjonijiet l-oħrajn li huma dawl. U Ġesu jieħu l-unika permutazzjoni li jieħu Ġesu. Huwa ta' Ġesu li nafu aħna, jew jista' jkun li simbolikament jista' hemm xi figura oħra li wkoll hija identika, hija Ġesu wkoll imma huwa persuna unika. Huwa li ben Talla, right? Huwa il-kelma Talla. Meta Alla ħalaq qal isir id-dawl. U sar. Huwa il-logos, he's the action. Il-mister kważi huwa li jgħid il-kelma issir azzjoni, imma ssir azzjoni permezz tal-Ispiritu Qaddis, li huwa l-Ispiritu Santu, jiġifieri jaħdmu jitfit. Dik hija Trinità. Right, fis-sorta Trinità li aħna ma nistax nittu fiha, mhux ma nistax tarafha. Ma nistax naraw issa. Ħalli jenna, anzi Ġesu tagħna ħafna ħiel. X'jiġri bihom imbagħad dawn in-nies li qegħdin fi triq it-tajba. Irridu jkunu miftuħa biex jarfu verità ola. Pereżempju ħansemmu l-Budda. Budda jiena ħadd pjaċir meta qrajt fuq Budda l-ewwel nies. L-isem tiegħu Budda xi jfisser the enlightened one. Ġifier da fi żmien snin 2000 sena qabel il-Kristjaneżmu. Da ġie mdawwel dal-bniedem b'ħafna dawl minn Alla. U Alla jkun irid iwassal lil dal-bniedem biex jaraf ċertu veritajiet dwar il-ħajja, dwar nnifsu u dwar Alla nnifsu. Imma minħabba li kien għadu l-ewwel ma kienx mhux bħala Abram kelmu Alla jista' jkun dak kelmu Alla nnifsu jiġifieri da. Imma kienx imdawwel b'mod totali. Imma hemm min Buddisti li jgħarfu Ġesu Kristu u jgħarfu verità totali. Imma biex kbira tal-Buddisti ma jgħarfux il-Ġesu Kristu. No, ma jgħarfux il-Ġesu Kristu. Għandhom hemm imbagħad għax imbagħad hemm ħafna ferat differenti ta' għax imbagħad hemm min jemmen fir-reinkarnazzjoni. Alright? Issa dik hija disgwit tal-verità. Aħna ma ngħaddux minn reinkarnazzjoni, aħna ngħaddu mill-reżurezzjoni. Reżurazzjoni fil-fema tal-Kattoliċiżmu. Eżatt. Wara l-mewt, il-ħajja tal-wara l-mewt. Il-ġisem jgħixha b'dan il-ġisem. Ħaniġu ngħixu b'dan il-ġisem. Hija xi ħaġa li aħna stess ma nistgħu nifhmuha. Ġifier aħna ma nafux b'mod totali. Mhux fl-ispirtu biss. Mhux fl-ispirtu biss. Nitkellmu ħafna fuq il-ħajja wara l-mewt. Issa Ġesu stess jgħid. Il-ħajja li tippreċedi din il-ħajja teżisti? Le. Fit-twemmin tagħkom. L-unika ħaġa hi li aħna qegħdin fil-moħħ ta' Alla meta jasal iż-żmien joħloqna. Imma ma nafux li l-eżistu hemm. No, għana ma nafux xejn. Qed jikkontemplana. Qed jikkontemplana u stess. Ġifieri ara għandu pjan ta' ħolqien għax tibda tgħid ma kif ħallaqni f'dan iż-żmien lili. Ma ħalaqniex pereżempju f'żmien ta' dawk jew imma ma tistax u ħadd mu bħal ħadd. Mela,
Chris, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek. Qabel ma nagħlaq. Saqsik, ix-xettiċiżmu tiegħi. Meta jiena nkun xettiku nsaqsik mistoqsijiet xettiċi. X'tagħmel minnu inti? Jiena ma jbażżawnix, jiena huma l-istess mistoqsijiet kon nistaqsijin stess, meta kon żgħira u kon dejjem nifittex u narbel u fil-fatt ftit ilu ġi fidejja ktieb, irid naqrah. Il-ktieb jismu Is God a Moral Monster? U t-titlu laqatni. Għadni ma rajtux, irid naqrah. Imma nasib ħajati ħafna dawl fuq ħafna affarijiet li jiena dejjem nistaqsi anke fuq rigward dak l-affarijiet li ntaqgħu magħhom fil-kelma Alla, għax hu mibni fuq il-kelma Alla da. U għandi kuża biex naqrah, ġifieri, dawn ma biżżawnix. Naħseb li jiena dawk il-momenti fej wieħed forsi jitlef il-fidi jew kun xettiku. Kun jitlef il-fidi ta' u jien naħseb li anka minn jgħid li huwa għataju mhux veri jitlef il-fidi. L-għataju huwa dak li jaf li hemm intelligenza enormi li qed tmixxi l-umanità imma l-moħħ kejken tiegħu ma jlaħħaqx miegħu ma li jgħidlu intu qod hemm jingħota u għalina bikwiti. Però nixtieq ngħid żewġ affarijiet l-ewwel xi ħaġa li vera nara poetika il-moment fej anka Ġesu Kristu kellu dubju. Meta u jaħseb illi missieru abbandonaħ li hija l-iktar moment profond fl-iskrittura għalija. Meta jgħid Eli lama sabaktani. Dak huwa l-iktar moment mudlam. Tifhem, dak fuq u Ġesu dak il-ħin idnu bit kollha tal-umanità. Imma f'dak il-punt. Dlam enormi. F'dak il-punt Alla kellu dubji. Le naħseb jiena bħala bniedem esperjenzata mhux bħala Alla fih innifsu. Bħala bniedem. Għax hu ħanajdlek huwa ċaħat mill-fakultà Però kien jaf minnu missier, u ġviri u kien ma kienx jaf. Missier għalfejn ċħatni. Għalfejn abbandonajtni. Għalfejn abbandonajtni. Meta fil-verità, jekk l-iskrittura, biex l-istoria fl-iskrittura hija li ma abbandonax. Ma kellu dubju dak il-moment. Ħassa. Missier, d-batija kollha. Jiena naħseb taf x'inhi, bħal meta nesperjenzaw aħna. Meta tħares l-ura, tibda tgħid jara x'għamilt f'ħajti għamilt hekk u hekk. U inti stess qassi tħares leħ. Sena ħanx spjegalek. Mela Ġesu kien fuq is-salib. Ġesu kien qed jitabba bid-disgwit kollu uman. Alright? Sfigurat kien fuq is-salib, Sfigurat mod totali, ġismu eżlogat u da sofferenza enormi. Mela, dak il-moment immaġina l-missier eterni taħares leħ. Qed jara ommi il-kruwa kollha tal-umanità. Taħseb int li ma kellux qabti tidawwar wiċċu ma jħares iżjed? Jiġifieri kellu dak l-abtitu għax minkejja li kien hemm mibnu qetibati imma xorta kien hemm dik l-esperjenza fihom ta' Ġesu qed iħoss jiġifieri l-bniedem xi jħoss. U dwar l-għatej, naħseb li l-bniedem huma magħmul psikoloġikament. Minn ħafna poli. Ġifieri għandek it-tajjeb u l-ħażin. U l-intuittiv f'dan il-każ għandek l-intuittiv u l-analist. Il-logos u l-patos. Eżatt. U jien naħseb li għandi ħbieb li huma li l-psikoloġija tagħhom hija msawra. Qed jiġini partikolarment Marka Miller Gambina u hekk f'moħħi. Li huwa jaħdem fl-informatika, ħajtu huwa developer allura ħajtu rid tkun hemm tiffunzjona fuq mod sistemiku ħafna. Allura hu jkun ifittex l-evidenza għal kollox. U allura Mark isiba diffiċli ħafna jafda l-intuizzjoni tiegħu, diment li għalih m'hemmx evidenza, diment li għalih ma kellux l-esperjenza li kellek inti li Alla magħlux ismani Mark. Qiegħed u dan huwa l-perkors tiegħek.
Mark jiena nemmen li ġenwinament huwa imma mhux ħanajdlek, kredenti. jiena naħseb li aħna l-bnedmin, aħna tant naħsbu b'moħħna u naħsbu li moħħna qed jirraġuna, li naħsbu li moħħna qed jgħallimna, mhux vera. Hemm il-mistoqsija perrenni importanti u diffiċli wisq biex tissolva li hija minn fejn ġejja human consciousness. Minn fejn qed jemerġu. Il-fatt li jiena jkolli din il-mistoqsija. Mela. Min qed jipproponi li biex ikolli din il-mistoqsija. L-annimali ma jirraġunawx. Għandhom ċertu stil, jgħidulu hemm kelma ta' L-istint. l-istint, proset, l-istint, diki għandhom l-istint. Li jmexxihom f'dak li huma. Aħna l-bnedmin għandna l-istint ukoll. Imma aħna għandna xi ħaġa oħra. Aħna għandna intelligenza. U dik minn Alla biss ġejja ta'. Ma tistax ikollok intelligenza. Mi fi ħadd iġi. Però l-evoluzzjoni inti tara li l-kreaturi dejjem qed isiru daqsxejn iktar intelligenti. Jekk tara l-eqreb kreatura tagħna magħna, ċimp, ċimpanżì, tara li ċertu Imma ħanajdlek. makakkerija hemm. Ma kakkerijem. Imma evoluzzjoni hemm fihom. Mhux vera. Hemm sa. Evoluzzjoni. Xi vuol dire? Ħan Huwa konsegwenza tal-evoluzzjoni. nispjegalek mela li meta kont iskola jien fl-80s, all right? Kienu bdew jitkellmu fuq di l-evoluzzjoni ta' Darwin. Mela. U jien kont nibda nitħaq. Kont nibda ngħid. But chimpanzees remain chimpanzees. Il-bnedmin. Mhux esaċ. Fis-sens, it-teorija ta' Darwin hija li Evolution. li inti kellek il-primates. U l-primates minnhom kellek speċi, minnhom mhux iċ-ċimpanżi, għalkemm iċ-ċimpanżi DNA aktar waħda li hija qrib tagħna. Kellek primates illi waqfu jkollhom din is-sura ma nafx ma xi seħet għax-xadini, insomma ximjana u ġew fuq saqajhom. Pal The Planet of the Apes, tiftakar konna naraħ meta konna żgħar? The Planet of the Apes huma hija speċ ta' fizzjoni li hija msejsa fuq din it-teorija darwinistika. Però il-bil ġenerali ta' xjenza huwa illi speċi evolvit minn oħra. Jaħsbu li hekk. Ġifieri hemm naħseb mux għanajlek li bil unanimu, pero ħafna bioloġisti, ġiri, nasib il-fema primarja fil-biologija evoluzjonarja hija illi kienem din il-konsegwenza, li inti kellek ħafna ferat fil-renju tal-annimali li wieħed bena fuq liħor. Ħaġa li jiġi moħħijin. Mela jiena nistanajt li jiena il-buzz għannu kinti għaj kien ċimpanzi. Mux ċimpanzi. U għas kien il-buzz ġiri għet netkelmu fuq mizerjament il-bnidem ilu iħu fid-dinja 150,000 sena bil-fossili li naraw. Pero li nafu dwar l-evoluzzjoni. L-evoluzzjoni ħafna ġenerazzjonijiet u li tkun hemm mutazzjoni li kollha suċċess li mhux faċli li seħ. Inti taħseb li Alla li huwa żbuħija eterna ħajjoħloq il-bniedem ġbija tiegħu ċimpanżì. Dik konversazzjoni li kelli ma' Jean Gauvet, għalkemm Jean Gauvet ma nsibx li kellu eżatt l-istess pożizzjoni tiegħek. Jiena les li forsi naħseb dwar il-possibilità illi Alla għandu dan il-metodu li bih joħloq l-affarijiet. Jista' juża l-evoluzzjoni wkoll. Eżatt. Ġifieri jiena li nista' nosserva bħala bniedem hija li ħafna filosofi jsejħu il-katina tal-kawżalità. Ġifieri jiena dejjem nista' nara li jiena marbut miegħek u madur pereżempju il-fatt li jiena neżisti ġej mill-fatt li l-ġenituri tiegħi jeżistew, li n-nanni tagħhom jeżistew, eċetera. U dik tibqa' sejra lura jekk inti verament għandek ħafna ħin xtaħli, tista' ssib li tmur lura għal mument meta fid-dinja bdiet il-ħajja u mbagħad qabel lik meta bdiet is-sistema solari, il-galassi, l-univers, il-Big Bang. Qabel il-Big Bang ħadd ma jaf. Jista' jkun li Alla il-metodu tiegħu li bih joħloq huwa din il-katina ta' kawżalità
illi fl-aħħar twassal għal bniedem Eżatt. u kultant nibda ninkwita wkoll li mill-bniedem ħatwassal għall-intelligenza artifiċjali. Għax, ħana mill-aħħar dan il-punt. Mela, li ti. Extraterrestrial. Li speċa affaxxinani dwar il-bniedem. Illi eja nikkonċedu għal-merti ta' din il-konversazzjoni, din il-kontemplazzjoni maqsuma li tkollna jena u inti. Li l-evoluzzjoni vera teżisti sewa, li inti biex per eżempju biex lajkla sviluppat il-ġwiena vera ħadet miljoni ta' snin, sewa jena jgħidu il-bniedem li għandu fantastiku li bil-kreattività u bl-intelligenza tiegħu jitraxxendi dik l-evoluzzjoni u għandu il-ħakma, il-kapacità li jimponi l-evoluzzjoni fuq innifsu brata ħafna iktar maġla mill-evoluzzjoni, f'xi volliri. Mela l-bniedem ma qatx jistenna miljuni ta' snin biex ikollu l-ġwiena. Le, ħares li jlajkla għal din ma di kif tagħmilha. Di kif tagħmilha. Għanda l-ġwina, ħseb dak il-ġwina, u għaxi aerodynamic, u għara kif titlaq, naħseb jekk uħaloq l-aeroplanu mill-aeroplan. Ftit snin wara, ftit deċenni wara, ħoloq l-Space Shuttle u mar fil-qamar. U l-istess bħal kważi kull ħaġa illi teżisti fin-natura, jekkux il-qawwa tal-ors, jew il-veloċità ta' ċita, il-bniedem għandu din il-kapaċità. Illi issa waslet sal-punt, illi il-bniedem għal-imma xem iktar li nistgħu nevolvu l-intelligenza tagħna stess. Dik kienet l-aħħar bastjun fil-fema tiegħi milli nista' nara jiena. Wasalna fiha. Ta' evoluzzjoni li x'tista' tevolvi iktar inti. Imma il-ħsieb tiegħi stess. L-affarijiet evolvew b'mod maġġel issa dan l-aħħar minħabba il-teknoloġija. Ġifieri s-sejba tad-dawl tal-elettriku. Diġà kienet hemm. Għal-bniedem jiskopri l-affarijiet bil-mod. Jiskopri l-affarijiet bil-mod, però mbagħad naħseb mbagħad jaħtaffin. Mbagħad kun hemm ġifieri bejn li skoprejna kif ħantajru ajruplan li bil-kemm kien itir nofs mil u bej li tellajna bniedem fuq il-qamar jidir li m'hemmx iktar minn 50 sena. Kemm? 60 sena. 60 sena biss. Ġviri, għara din il-ħakma għal... Għalla stess fil-bidu ma taħalaq l-umanità, ek għallom aħkmu. Ġviri, din xi ħaġa li għalla ta' don l-bnidem, hija don, diġadem, aħkmu, għallom. Kultant imma naħkmu l-xurxin b'mod li huwa... distruttiv. Dak kollu ġej mill-ħażin, dak l-egoizmu, Mela, sister, nirrazzjak. Tal-laqat tinqala. Nittama li ħad għos maħna. Iwa, ħafna. Nittama li terġa tistedini sal-konvent. Iwa. U li tlaqqani manka mal-ħbib tijak. Iwa, laqak mal-ħbib tijak, ma dawk mal-kavallieri, nixen laqak mal-ħbib. U grazzi tal-ktib. Iwa. Mela, dik kienet Sister Christine Borch, għat li kun jom kinti? Iva. Sister Christine Borch, fuq il-podcast ta' Ġon. Grazzi u intom insomma narakom id-darba li jmiss. Grazie. Nselmilkom jien ukoll. Mela tlaqna.